nilqakom u nilqaw teatru għal pantomima Snow White u l-Maġija fil-Foresta tal-Fantazija. Għal min huwa itla mal-kumpanija tagħna, Action Production din hija l-5 produzzjoni li se nagħtu l-ħajja fuq il-palk. F'Diċembru tas-sena 2016 ittellat l-ewwel pantomima Aladdin u l-Bella Kumpanija fil-Panama. Min hemmhekk Action Production komplet il-ħidma tagħha u appart il-kummedja it-tieġ ta' Carmen Abdella ittella dram soċjali, it-tieni ċans u l-pantomima Jien Nażel Cinderella fl-aqwa żmien. 4 mill-produzzjonijiet taħt il-kitba tal-awtur Sonic J. Aquilina. Ma nixtieqx intawwal, però ma nistax ma nirringrazzjax lil ħafna nies li mingħajrhom din il-produzzjoni ma kienx tkun suċċess. Lil David Buġeja, Kenneth Camilleri u l-pija tal-Kumitat tal-għajnuna li tawna kemm inna li tħanna f'dan it-teatru. Lil Gian Paul Vella u lil membri tal-familja tiegħu tal-ħidma kontinwa fuq is-set. Mingħajr il-ħidma blow-off ta' Gian Paul ma kienx ikollna dan is-set mill-isbaħ li ser taraw illum. Lill-awturi kollha, liż-żeffina tal-Aqua Blue Dancers, lill-membri tas-sottokumitat, b'mod speċjali lil Antonella Kirkop, li kienet persuna li dderriġiet is-sfin kollu ta' din il-pantomima, b'mod uniku u professjonali. Fl-aħħar u mhux l-inqas li jkun minn b'xi mod jew ieħor tal-għajnuna tiegħu waqt din il-produzzjoni rigward set, ħjata, tindif u armar u dawk in-nies kollha ta' wara l-kwinti. Kif rajtu tajjeb fil-booklet ta' Action Productions f'Marzu li ġej ser tella kummedja brillanti ta' Manuel Harber. Ejja tabib għax għandi t-teqlib. Grazzi kbira tmur il-Lajlin Montezin u l-Mark Haber li tawna l-permess biex din il-kummedja tirritorna fuq il-park għat-tieni darba wara iktar minn 30 sena. L-aħħar grazzi tmur għalikom, sinjuri, tal-joġobkom terġgħu tiġu taraw il-pantomima ta' din is-sena. Il-preżenza tagħkom tfisser ħafna lina u tkompli tħeġġiġna biex inkomplu għaddejjin fi triqitna. Grazzi. Diċembru 2018 dis-sena erġajna aħna il-koll edinnaw pantomima oħra sejrin taraw dis-sena ġajna aħna edinaw. Inna tan żmien nippreparaw biex aħna lilkom nallegraw għalhekk jippreparaw. Sir taraw ser putu bidda nisperaw li ma jieħu għaliħat dis-sena għażilna l-istorja maħbuba ta' Snow White wara l-bintu ta' Cinderella tinġibes oħra sejrin naraw għal-kem l-istorja ħna bil-dinja sew lil Snow White. Storja illi ser nirrakkuntaw skur miex waħda illi soltu tisimgħu. Aħna bdilni kif derina biex ma tidejmu. Aħna
qatt u dan ma'kom aħna ser namlu patt. Immissa rilassaw ħalli intom taraw lil-Snow White. Dak li ser taraw id-dubita nisperaw li ma juma li ħadd. Nis-sena għazilna l-istorja maħbuba ta' Snow White. Hi ho! Hi ho! Hi ho! Hi ho! Hi ho! Hi ho! It's home from work we go. Hi ho! Hi ho! Hi ho! Hi ho! Hi ho! It's home from work we go. Hi ho! Hi ho! Hi ho, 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 hum. Hi ho, hi ho, it's home from work we go. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. It's home from work we go. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. It's home from work we go. Hi ho, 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 hi ho. Inti ċerta li ħadd marana diħel? ħatibda tiddubita minni ġifieri issa! U le ħasra mhux niddubita minnek. Imma l-ħares jaqbadna l-prinċipessa għax ħażin tispiċċaw. L-ewwel net nispiċċaw u mhux tispiċċaw. Biżella! U l-prinċipessa bħalissa il-ballu qiegħda tiżabel. Min jafx sakranda fuq Allah! Għand kemm insibek eżatt suppositor f'sormi? Imma jien biex nipprova nagħmel biżella! Min jafx libset? Qed mhux xi libsa kemm tattila l-wardiet ta' sorma. Jimporta ma tibdix titmasħan minn issa int, isimgħu niftik dax ċanna ħin. Era kif ħanqajmuha, ħantiru l-barra minn hawn. Qed tara kemm inti baħnan tont? Kif jista' jirnexxielek tqajjimha meta hi qiegħda hemmhekk mixħuta b'seħer? Ma kienx tuffiħa li marret ħadet. Marraqlu minn dejjem ħanżir kien. Tafx naf ngħid. Il-prinċipessa offri dalla toffiħa u ħadetha mill-ewwel. Jien xbajt nofri l-banana u qatt ma ħadetha di. Ara dik xanda tambija l-banana tiegħek! Ara lili, qatt ma frejtili l-banana? Li lek tax nofri, lek xi daqqa ta' pom forsi tibreċ ftit. Inti qed titkellem ruħi. Boiler u inti xorta, għax ma tistax tara dublet. Imbagħad ta' Snow White. Le, ta' Snow White le. Kemm nixtiequ jqum ja ħasra. Kajjina? Tixtieqa tqum biżella għas Snow White hija mara. Isma, dik xandem ma fuq sidra. Fejn? Hemm biċċa karta. Għal-karta qed tgħid int. Ara vera, nixxifni di, titfalek Bowser ilma! Foga ġibu. Arem, ħana kemm miktub fija jiena. Tinten? Only a true love kiss can break this spell. Lesta hi, solvuta. Barrab. Bosa jienu tqum. Qed tara kemm inċuċ? Ma tafx li l-imħabba trid tiġi minn żewġ partijiet? Min tal-left u min tal-right. Hija ti possibbli tinnittiena ma kellix boyfriend. Qatt ma semmi ċejn. U int ma tafx kif kien Snow White, qatt ma kien jiftaħ qalbu magħna.
waslet li l-aħbar kontri qed id-dar malajr jintirt ma dal-baħnan ġejt tal-Snow White iltqajna fil-wied għal-ħemda whisky għattajna l-izbaħinijiet jienu Snow White sibni ġoħolma li kont ijiet ma mazza bħal dik ħassejtni rejta rejiet kif fidin treħiet tatni ftit good time قلبنا ġottaj imlit li qalbi bħafna nar Snow White, Snow White għax kien ħabbetni jem kienet ħabba tal-ċel għalek ġej Snow White, Snow White White, Snow White għajna niltaqaw bil-moħbi ta' kulħadd għaddejna mill-aqwa żmien nafġu flimkien taħwit frena imħabba blaqin min ajram jinxej miej neħdok jinġej nizzewġu nejxu tnejn flimkien Snow White, Snow White namillek ħafna u ħafna tfal u jieħu ħsiebhom dan il-ħmar jiena Snow White, Snow White U kif tista' taħodha lil Snow White meta qiegħda hawnhekk stenduta? Jiena Charming il-Prinċep Charming l-arus sigrit ta' Snow White Iva, ja biċċa ta' nittina li, għat ma qaltina li kella boyfriend? Mela lek li laqat ma tatni wiex dil ma nafx jiex hawn. U issa di ħatħallat li lek ma dak il-kolonna emħa xinu ħelu xindaħal minn emmek ħallat il-westa taħt fuq emmuħu. Isma, intom min intom hi? Aħna ħbib ta' Snow White. Possibli? Għatna semmitna miegħek? Leta, u ngħidlek il-verità. Qegħdin tbeżżawni jekk imdawrin magħha. M'għandekx għalfejn tibsa biżella. U hija l-hawn ħalli nkellmek waħda jien. U ġilli jekk jogħġbok ħafef il-pass. Għajdli. Ma nafx jekk dak il-moħħ stupidu li għandek jafx. Imma Snow White hija prinċipessa għandha oħta isar u għandha oħta ikbar. U jgħixu flimkien mar-reġina fil-palazz. Xi ftit ta' żmien ilu ir-reġina ddeċidiet li tagħmel holiday ftit twila. U għalhekk ħallit ir-renju fidej Snow White u oħta il-prinċipessa Becky. U konna qisu fil-film ta' Frozen. Għatalu ta' sound! Mistek tesset interrompini? Kollox kien mi ħarir. Imma Becky bditturi naqra in-naħa l-ħażina tagħha. In-nies tal-post ma tantx baqgħu iħobbuha. Becky minn dejjem kienet tipprattika l-maġija u minn mindu telqet omma bdiet tipprattika l-maġija s-sewda u bdiet tuża wkoll. In-nies tar-renju ma tantx ħadu gost.
U bla maridu bdew jippreferu aktar l-Snow White. U Becky, meta ratek, ħalbek li t-vendika ruħa minna. Lest? Mela ħanajdlek xi ħaġa jien. Biżella u nofs. Ejdli, kallu. Dan kollu li għadek kemat li u ħatras in-nies. Diġa nafu, għax għaltu li Snow White qablek. Allura li ma konċ purċinell? ħallejt il-ħli għallum bżiq qabel metli? Intax missek tagħmel purċinell. Missek tmur fl-aktar olja nissib tarbot mażra. Kalma. Ħankompli ngħidu l-istorja jien. M'għandekx għalfejn tkompli Lubinki. Diġà jafa l-istorja. Iġifieri din it-tiela ta' hawnhekk qatt ma semmitna lilna mija għuxek. Mela ara sur kamin ħanajdi. Skużani, imma mhix kamin, imma charming. Għar inti vera tġib innek, inta xi trid daqqa ta' font tajba, naqlalek sniedek, u nitmaħħom waħda, irrid xinek nirraġuna. Kalma Pinky għad ħatoħroġ li 4 mullitu li l kollok id-daħħalhom li. Roger, kemm huma tal-pizzata u tipizzawni? Inta laqħalek, u qabel nixbidlek l-isbaq titkellimx. Sorry. U t-tini nix bajt najdlek, biex meta għan kollu xwaħidna, ma tajjatlix bismi. Roger, fuq sew, Roger tal-pastizzi lajem. Jena hobbu l-pastizz. Sausage rolls u kollok u koll minn dak tal-ġobon li jġebbet. Aqbes l-ura ma najdlek xikolli. Ġaddilkom, u ma najt oħra, jiena charming jħasra. Tittu jena smajtu, inti numpa. Ma terġax, titkellem. Imma xejn, soddu. Twizzani. Ma interessanix, aħjar għalik. Kif spiċċajt seftur ma dan il-prinċep, kelli namel dak illi marriċ, ma kellix fejn noqot, għadlu għalija jħen, ħsibt li miegħu ħajkolli ħajja tal-ġen. Kem jismani ħażin dan il-biċċa prinċep, jiena nagħmel l-aħjar biex ma joqsu xejn, itrini mill-ar. Dan il-biċċa prinċep, prinċep tan-mejk. Kull jum irrid noħod nuħsib li kell, anke niblakkal u iż-żarbun. U jekk forsi nisbalja, ħolċarek u ġib iż-żejt, jaddini minn martirju nafxet nejt. Kem jismani ħażin dan il-biċċa prinċep, jiena nagħmel l-aħjar biex ma joqsu xejn, itrini mill-ar. Dan il-biċċa prinċep, prinċep tan-mejk. Imma t-tasal tijaw xi darba jrid ikun jaf illi jiena kapaċi puntaf. Kem jismani ħażin dan il-biċċa prinċep, jiena nagħmel l-aħjar biex ma joqsu xejn, itrini mill-ar. Dan il-biċċa prinċep, prinċep tan-mejk. Dan il-biċċa prinċep, dan il-biċċa prinċep, dan il-biċċa prinċep, dan il-biċċa prinċep. Issa, daqsek! Issa deċiż, jekk jirġa jgħajjat, jew jirrabja miegħi, indaħħal idejja. Ġaħal u ta' għalfejn titħaq int nittina. Naqbad
Għaddu l-gerżuma! Noħroġi! U nerġa' nitfaħħilu posta. Saffejna flin! Għatlek biex talaqħal. Imma xej! Is-salajdek minnu prinċep tan-nejk li l-ek. Sorry, ma nerġax. Iskot! Intom, fej kontu wasaltu? Snow White kella taħrab bil-kastel. Minħabboħta, lajn ħin. Lajn, dik nafaw kol lajn. Allura li ma konx tieħdu mit-sena, jiex kont ħanajt. Ma ħadna darba sal-kastell. Kemm inċuċ, u kemm inċuċ, bittika, ċuċ. Ejja, ħanajdek minnu ċuċ li l-ek, ta' ħanajdek jem tħadmu moħħok. Li kiku ġejta Snow White u ħatta fil-kastell ta' Missieri. X'kien se jiġri, Becky seta' titfa' maġija sewda fuq il-kastell ta' Missieri. Jew inkella xi maġija sewda fuqi u tfotti dan il-ġmilla u qudiem. Għala kif jagħmel liħor, allura kif biħsibek tiżżewwiġa u ma nafx kemm il-ċerimonja u semmi. U dak jixra... Kamil! Sorry, jibla fjarit najt. Jina wara li ħsibt sewwa u rajt naqal affarijiet ġara u ma ġarax. Iddeċidejt li xorta waħda niġi għal Snow White. U sa noħodha miegħi. Imma mhix fil-palazz ta' Missieri, għax hemmhekk tkun faċli biex tinstab. Allura ddeċidejt li noħodha x'imkien il-bogħod. Fejn ma sibu? Tistgħu tgħiduli kif tħalltu f'din l-istorja, Ifimni, meta ħarbet mill-palazz, ġiet tistaħba fil-foresta u sabet lilna. Aħna u kojat nistaħbaw bil-prinċipessa lajn, għaxet nibizaw minna. Ja biċċa tal-amuristi mġiddemlu. Imma għandkom idea x'ġara eżatt. Mietet u! Ħataħħab waħnan! Li! Mela iskot iskot waqta! Jena t-niprofa nejnek jaħasra! M'għandix żollajnu nagħtijak. Iż-żarbun nadif tazza għadu ħelu. Iskot! Sorry! Tan bidlet f'mara xieħa. Sabita weħida sakemm maħna minna d-dawra mal-foresta u offritila tuffiħa. U taħanżir għalij, għadditaw kilita, pero kienet infalenata. Aħna konna kważi wasanna rajna kollox. Imma kif għal ħabib tiegħu, peress se kienet dik l-indannata, bżajna nħorġu, kieku kaput, le? Issa sibla din il-karta, lajn. Jem kienet bejsidila. Jimporta, fuq il-karta kien hemm miktub. Kien hemm miktub. Only a true love kiss can break the spell. Only a true love kiss can break the spell, le? Iġifiri, jekk il-Snow White imbusa jien, Snow White u mill-ewwel. Allura x'inti tistenna ċassad bil-beraq ma tantx il-brodu tiġiġ. Ma tubusa x'inti tistenna? Ejja, bdila xofta ġibhom la viola. Rendi behavior! Mux tara li titollu jisħil il-prinċep? Skużawni, da mux għax irrid nindaħal, ma jien naħseb li mhijiex ħatqum. Iwa, Gustus. Eħeħe. U għax taħseb hekk bħalek? Jien naħseb għax. Għax xejn! Soddu u tindaħax bejn il-kbar. Ok, sorry. Imma s-senna, jiena kbir ukoll. Kamillu? Ok, jiena żgħir. Ek mela. Tistaw tuni naqa spazju jekk jogħġobkom. Lajn. Għalqu għajnejkom. Daw affarijiet privati. Għalqhom, sinjura. Ħana għajnejna, promise. Isek lajn. Intom bis-serjetà ħalluni nara nikkonċentra. Mela konċentra. Ħana l-għajnejja. Snow White. Jiena wieħed. ċita lik jħasra. Miskina. Jgħidu għalija jien. Ejja Snow White ta' qalbi. Laqas ħasen snienu ja. Ġer. Dan kif ma għamilt Snow White? Mux tum kella, xera. Għatlek jelli miħtħat Ikolli nejt. Ma kienix tħobbok, ma konċit niggiza sewħi.
Isma Charming! Nista' nsaqsik mistoqsija, please? Xi trid bħalissa? Nista' mbusa jien? Tagħmel Kamillu. Imbusa! U ma tarax li ma ħallikx tmiżdi l-purkerija ta' xuftejn. Ma xuftejn isbejħa Snow White. Wara kollox, il-krim fuq il-karta kien ċar. Bewsa ta' mħabba. Ma jien irid tipprova mbusa! Immetlek le! Isma, ma jistax ikun tibqa' tagħmilli hekk inti ta' ara x'qed nafsak. Jekk tibqa' tajjeb biha tagħmilli hekk, immullek għall-tlun jien. Mela ħadu lek il-warrant. Ija Gustus. Eħe. Sejjer għantlun. Ija? Ija? Inti taħseb li jien nibża mill-lun jien, Użgur li naf. Tafx namillek li l-ekin. Nerġu morru l-ura sal-palazz ta' missier. Ta' fem ħafna fjuri, sbieħ. Flowers? U dak minn fejt tħallis li il-flowers? Minn ġoċċella ta' missieri. Nibża xkun hemm bil-mawsi. Ġimma sħiħa wadbek. Ma niskot. Sorry ma nerġax. Imma xġara. Imma kif jista' jkun? Kif Snow White ma għamilx mal-bewsa tiegħi? Imma li dejjem qalt li tħobbni ħasra. Jekk trid inħobbok jiena. Ara xet nafżak lilek. Ara ma tamiex pass ieħor. Are, ħan inżel nittawal naqraw. Ix għalli naqra n-nies? Ejja, lajn. Augustus, lilek qed ngħid. Int qatt ma kellekx taqsam u tħawat ma' Snow White tiegħu? Ejja? Imma kellkom x'taqsmu taqsmu? Ejja, hello. Se nirrenġak li tispiċċa l-penta u kiesaħ ta' għax tgħid wix ta' nittien għandek. Qed titħasin jura. U dan tiegħek? Tiegħek dak? U tafdaħ imma bajnek magħluqa? Le? U żgur li ma tafdaħx? Muċċuċ? Kamillu! Għadlek jilli ħabbusa! Imma lilek għal xejn ngħidlek. Snow White tqum lejn! Dan kif jista' jkun? Kamillu! Iġifieri int! Minu żgħir issa? Minu żgħir? Jabbiċċa ta' nittiena rajta ħej! Għala ħalqek, papito. Int ma tifhimx. Żul minn nofs bħalissa. Snow White! Iġifieri int! Kont qed teqlib il-massa ftur tiegħi stess, Kienet qed tagħmel Charming. Jew inkella aħjar ngħidlek ma tador! Biżejt waqtawa! Għax dan il-kan! Dinu xilita kbira, Snow White! Jiena ħammullem, imma miegħek inkompli kontijiet dal-boħra. U int ħelu, imxi għax tiegħek daqta sal. Mhux hekk. Hawn ħajibqa' miegħi. Miegħi. Mana. Miegħi. Maħna l-koll. Iġifieri intu ħadduru kollha kontrija, Mux int għajjim tawx. Ifim, nis-seftur kellu jkun biex għajjema, imma issa minn seftur sar hero. Jiena sirt hero u inti sirt zero! Barra! Għadu maħfin black belt! Sormi! issa l-leġuni! Barra! Jaħej! Inna la zammetni kienet konta nitlefha da! Lajtu xfiħ! Lajtu xfiħ! Ma lajra għamil l-mallem l-lajn! Ġbejna u malajra mill-froġa. Ġi semmi xbejni tu frejja, ġittax ma lajkraw min jħu għalih. Isma' Snowy, kif irnexxilek tlaħħaq magħhom it-tnejn mingħajr ma huma jindunaw? Fil-verità, Kamillu kien jaf. Tistaw tajduli dan Kamillu minn il-aħbjaġu għax ħalibdek bil... Jien Kamillu, jien, propjament jisimni Bin Kamillu, Bin Kamillu, imma intom issa peress li qed issiruh bibtija għal-qosor tistgħu tajdu li Kamillu. Ekku, Kamillu kien jaf kollox. Għax ħafna ħin kien ikun miegħi meta jien kont inkun ma' Charming.
Jien kont ħad grazzja ma' Kamillu mill-ewwel. U kont ħad wisq il-charming fuq dem id-ras għal-mod kif kien jismaħ. Ngħidilkom il-verità, meta bdejt naħdem ma' ċarm, insomma naħdem bil-prekarjat kien ħallasni issu tal-Labor jagħmel dak. Insomma, meta beda jħallasni bil-bukxix li kien itini, kont ċrajt karozza. Infatti ħawlu siġra minħabba fija. Insomma, karozza biċċa karrakka Ford jajta, infatti siġra zaħira tal-bonzaj għamlu. Umbatta, peress li kelli l-karozza, isimaw di, meta ma kienx imur jintaqa' maħħu, kont imur Mela lek fil-għaxijiet, dejjem barra u xint, issa n-edek jebiċa ta' nittina. Isma, xan eżatt tajt? U jaħasra xoħtok, imbidlet mara xieħa. Tatek tuffiħa u bħalma jedu li l-ek, aħjar tlibsek mill-li titamak, batta, u taħanżira li inti, kilta. U intom kif tafu dan kollu allura, Għax aħna rajna kollu Snowy. Il-ħakna l-aħħar biċċa, kif qallek perfettament siħbi Hudi, int kilt it-tuffiħa u uħtok inbidlet b'mara xieħa, Fajla mazza twebbislek. Randy, behave! Aħjar immorru l-aħwa sar ħafna ħinux u jekk trid tista' tiġi anke inti Snowy u ġib anke lil Kamillu miegħek. Irid isib post fejn jistrieħu xek. Grazzi, Emi. M'hemmx ibniex Snowy. Bye. Bye bye. Bye. X'namlu? Immorru bil-bab? Bye. Bye. Bye! Bye. Bye! Bye. Bye! Bye. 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 Bye! Jenu kol. Jum naħseb li morna. Qalbi, imnalla kontent għalija. Tara kemm jiswa s-sefturus! Taf li qatt ma garrejt mill-kapaċitajiet tiegħek, U issa bġebla waħda rqatna żewġ safar ukoll. Tnejn. Għax int salvajt lili. Lilek? U ħlisna minn dak l-antipatku. L-antipatku, La tiġi ommi mill-holiday li marret najdula b'kollu ġara. U lilek il-kavallir tagħmel. La bila tħassir kavallir bix-xabla. U l-qoddim issir il-prinċep la niżżewġu. Ħassir prinċep. Iġifieri ħassir prinċep. La bila ħassir prinċep. Qed niġi ruħi. Ma s-senna nqasnawi. Taħseb li jommok taċċettani, tinsiex, jien kon seftur. U inti kont taqlib għal-prinċep miegħi. U inti ħalli fidejja jaħassra, kollox nirranġaw issa tara. Okej. Waslet, waslet! Waslet, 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 waslet. Ma s-senna, għamu wasal. Waslet il-mami! Ġejja l-mami! Ġejja l-mami! Ġejja l-mami! Għala Snow White! Inti buba kollox sew! Wasalt fl-aħħar ma! Iva, wasalt għall-ibni tal-vapur l-enfilaj flajna mill-id-deni. Hello. Imma wasalt taħi bit-tajb u l-ħazin, wahda u qassam hi toħodhomx kollha fil-boot ta' għandek il-ġaketta mnizla inti biex titfaħħom kollha bej sidrek jam qareb li dajma ma kemm tguftu b'jadra kemm hu ħelu. Għala ġozzjen, rajt qalbi mela jnexxielek tiġi hi. Aħna naqduhom taħi l-klijenti aħna hi basta nagħmlu burdel hi sinjuri. Għala Gloria rajt hi tal-label il-biss hi bl-aħmar. Tara ja ma kakkarit hi ħahi qassam hi, all right? Ħamra hi ħuda ta' jalla ma tiktiblekx Gloria hi ta' Nitċajta u lana ta' sinjura, jallajt sinjura hi qassam ta' hi qassam. Taħdux kolla ta' hi sinjura hi qassam naqra ta' Allajt hi kif inti qalbi, kollok sewi għajma. Allajt sinjura, inti hi ħadida? Ħadida hi allajt hi. Il-baby hi għadu ma jiktibx ta' hi dawa lik ta' sinjura hi ta' ها قلبي هو وحده هي أرى روشة لرايت هي عندك بايرو تاهي أسم سي أوه بيجيل سبيتيري كيف انت هنيني كلش سيو اي هبوسك واحدة قلبي هي اي هنيني هي ايما هتقلبني فوقك سنيورك ها هي بايروس هي من البياشيرة بيجيل هي هو واحدة وأسم تاهي
Il-lejla tajba, sinjuri, insomma, good afternoon, qasdaf xina najti, ħanaqbatu nitlax il-vapur kif għettilkom, darni. Snow White! Kif inti qalbi, all right? Wasalt fil-ħama. Wasalt. Souvenirs miegħek in-nies illum. Leħi propjament daw tal-action ipruvaw jamlu kapriċ. U għamlu naqra black market bil-bajros. Akkwistawhom naqra bl-irħis bejnietna. Da minnu bin-nokla fin-nofs isu Elvis. U issa ngħidlek ma' minu dak. Isma', intom kif sibtuna f'dil foresta allura? Il-mami qalt li ejja morru Sant Melino biex intu souvenir u rajnikom. Tajjeb, u issa biex aħjar tajdinna kif mort il-holiday? U iva jaħasra binti ħanajdlek tini naqra ċans. L-ewel tini nifs. U ħalli nintroduċi ruħi ma din l-udjenza ferm sabiħa li għanna. Mela sinjuri hi fin-nofs tal-buklet issa hemm il-lyrics tal-kanzunetta tiegħi Angelina Regina u nixtieqkom li tkantaw ftit miegħi ħalli nagħmlu naqabriju u burdel min irid ikanta jkanta, min irid iċabċab. Issa hi il-lyrics aqrawhom u kantaw miegħi għax din sigriti ieħor tal-action ippruvaw jagħmlu kapriċ, imma l-lyrics xorta black and white printi għawhom misshom jistħu, imma insomma. Xina naren fuq. It-team ta' sound, Mr. Sejkel, Miss Xikluna, Afsu l-Buttuna, music please! Holiday id-deċidejt li mur id-dinja jien kollha rrid indur wara snin immexxi bla waqfin min kollox rajt ġlied gwerer u nirien imma li ħadd madu elibni għaliex kapaċi nkun terribli anki fis-sex dak qatt ma nsejt. Jien Angelina xebadelija laburista. Jien Angelina xebadelija laburista. Tlet tfal jien rabbejt fil-palazz Żewġi miet meta kien għadu żgħir Għal ftit ta' żmien jiena lilu bdejt nibki sakemm sibt wieħed pupu vera mibni Dan ma tantx dam prova joħol il-palazz Jien Angelina xebadelija laburista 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 Jien Angelina xebadelija Viva Labour! Viva Labour, viva Labour, hey! Hey! Viva Labour, hey! Hey! Viva Labour, viva... Imma, stenna! Jien nazzjonalist bil-ħaq! L-importanti li naġġab il-kunjata! Ej,
jot nara kwiet int. Ikkalma naqra ma hija ħasra. Għax ma dekx tiflaħ tal daw il-battikati kollha. Kont se ngħidlek x'madniex niflaħ int ukoll, għax ma ġejx tarani waqt li kont qiegħda l-holiday, daqskemm kont niddeverti u nixxala, ma li kont inraqqat il dik it-tifla. Għax dik mhux tifla ta' il-waxitan ta' l-infern, ma li kont inraqqada u taf kif torqotu brasa ma sidri bħal meta kienet tarbija ja ħasra, ma li kont inraqqada kont noħroġ niddeverti u nixxala u min imismijaj neħilbu kont. Mela kien hemm il-baqar? Mela mhux baqar kien hemm binti, barrin kien hemm kull wieħed daqshekk ruħi. Imma insomma ħita tibża xejn ħanini tiegħi, issa la tikber talmek il-mami kif teħilbu l-barri. Xi ħadd din it-tifla jrid jallimha u aħjar nurija jien ħajkollha l-esperjenza. Isma', allura dan minnu għajt? Idħol magħna ma ħalli nfehmu kollox. Għax l-affarijiet inbidlu fermek, hemm ilek mhux hawnint il-palazz. Melejja ħi ħalli tispjegawli kollox ta' xina irrid inkun naf x'inhu jiġri hawnhekk. Laqna. Once more, you open the door! Oh, wow. Trix ngħidlek x'namlu. Trix namlu eżatt bħal Titanic sawa. Jenerals! U inti ġek. Għalfa jiġek! U mhux laqwa li qoċċa ħadd nikkaħi, insomma. Tixraq lek lilek ta' Tibretenni raġel li ju! Brastawli l-istonku bid-dak! Ma rejtlek xej! Għax da fis-sakra. Imma namela ta' ħalli ma l-iksillek qalbek kemm inħobb. Għalek kien hobbok lilek. Jien? Id! U ejja morja ħasra! U dolxa xħobbu l-taħti! Ejja, ħelwa di. Nekka ħeja xat nara doppju fejn edha. Ejja law, ejja. There's nothing here! Nik, inti nħossu Nik, inti nħossu ma wiċċi Nik. ċetu tħoss? Mux irriħ ja ħasra ċassa ta' kolla. Nifem. Sibt li xi ħaġa oħra. Isma. Ejja. Użom sew. Għax jekk l-ħares qatnaqgħu fil-baħar. Niġħut. Għala minna jħsibhom battasna u għajt. Ejja bil-ħaq, hej. Għax aħna kanna nħdu ħsib, hej. Raħat ma jisaq lejsna għajt. Sawajt! Għaksaj marret! Sanna stajna xans. Dik meċaw! Dik skur! Dik għamet! Arbet lem! Nix għamet uħarbet. Dik, ser u. Ser u mejta xambu bieċa ġisemem! Imsommaw! Għamlu xamlu! Eridu nara kif għanajdu l-bekki ta' dik il-qansa! Għamma ma kem tera dik il-mara ħej! Nirraħ jaqtaw l-alsina! L-ideja l-marra nixarbu! My friend! Tija kienet! Melissa lax ħatajdu l-għajn tlbaki hi! Għax id-dieti għaj kienet, u? Id-dieti għaj! Ma nafta jabti tuħilu li meċ ħibti! Mux daqs kem ħajweħlu ġużi tagħna l-drejnu tiegħek fl-relazzjoni, my friend! Insomma, ħallina maċċajtin. Aħjar immorru nfittxuha qabel ma tinduna l-prinċipessa Becky. Dik il-bixxa ta' the rescue! Snow White! Da fejeda! Iskarza s-sabuk! Tifla ħaxxar bagħale! Ejda la senjura daqsiju! Ejja, nekka ħixin slaj, my friend. Nekka, hej! Nekka! Nekka!
Inkwetanti ferm dil-biċċa. Jina qatt ma bsart illi joħtok tipprattika il-maġija sewda. Kif għatlek ma? Ħareġ kollox fil-beraħ minn mindu klaqtint. Xi problema nqalat li wkoll. Issa jiena kif se naqbad inwaqqafha milli tkompli tagħmel dan ngħid? Irridu nsibu pjan kifux. Issa narawux. Isma' Snow White. Allura dan lilek kif għalvalek ħajtek. Isma' Snowy, naħseb aħjar tgħidilha kollu simma. Mela x'baqa' xi tgħid li Gustus? Issa tgħidlek hi. Għax ma, ħanajdlek. Għax jien kont noħroġ mal-Prinċep Charming ukoll. Ma Charming? Charming tar-Renju l-Blu? Iva. Mela qed tiġġennen binti jgħid. Taf biżejjed kemm għandna relazzjoni ħażina ma' dak ir-Renju? Għandek raġun. Żbaljajt. U stenna naqra. Jekk inti kont qed toħroġ ma' Charming, kif il-bewsa tal-ħajja tajilek Kamil, dan x'taħwitu? Kamillu! Tini ċans ma, ħanfemek kollox. Jien kont noħroġ ma' Charming, imma kien idejjaqni bl-attitudni ħażina tiegħu, speċjalment lej Kamillu li kien is-seftur tiegħu. Iva, int fattiga, Le, min is-fattiga, jiena seftur jien. Seftur. U iva mhux xorta tkun biħfidek int, bil-brax tat-toilet. Tini ċans ħankomplilek. Jiena bdejt ninġibet lej Kamillu mill-ewwel. Lil Charming bżajna ngħidulu għax ara x'kien jagħmlilna. Meta jiena kont mejta u ġibi xi busni Charming, jiena ma qomtx. Imma kif bisni Kamillu qomt mill-ewwel. Iva qomt, Allura jekk qed nifhem sew int Gustuża, int kont tlaħħaq ma' tnejn f'daqqa hux. Tkellem! Iva. Snow White! Binti! Ħanini binti! Kemm qed inħossni kburija bik, sa fl-aħħar qiegħda turini li wrid naqra mill-kapaċijiet tommok, qed turini li tlaħħaq ma' tnejn f'daqqa binti, Kamil, my dear Kamil, merħba fil-familja tagħna qalbi. Mela int. U għajma. Dak il-laqwa żmien kont għadni mmazza mawx. Irġil kelli kemm irrid ħafna jiġru ma' saqajn. Ma kont nirrifjuta l-ħadd basta jkun mazza u irrankat. Kont nieħu baż u qatt ma kelli raġel ċas. Immissa kbirt laqal rabbejt. Kelli tletti bniet mill-isbaħ lilkom jien dejjem ħabbejt. Imma żgur ma ninsa qatt kont ingawdi mit-tnejn tal-ħadd. Dejjem niżżabel u nixxala ma kien iwaqqafni ħadd. Immissa kbirt u xi ftit bilt. Għalkemm lili min irridni xorta dejjem jiena sibt. Waqt dik l-ostra holidays tgħix kemm jiena issa bilt. Imma issa erġajt lura ara naqra jiena x'sibt ommi x'inkwiet. Nobot il-ġlied immoħtok qabżit li ċinga għaliex lilek toqtol ġiet. Ma nistawx inħallu kollox jibqa' jiġri mal-kurrent. Ommi x'inkwiet, ommi x'inkwiet, ommi x'inkwiet. Ikolli ngħid dik id-dawdija li r-renju fottejt. Kull ġuvni li ġie qudiemi miegħu jiena għamilt dejt. Ħassejtni li kont żagħżugħa mingħajr ebda rbit ta' xejn. Insejt li jiena reġina ma kont ninkwieta għal xejn. Ma ninsa qatt minn xi xaddejt. Għalkemm l-Aziza Snow White tiegħi mal-mewt kważi għamlet dejt. Issa rrid nibda naħdem biex insewwi dak li sar. Imma żgur minix ser ninsa kemm kapaċi ntajjar nar. Immissa kbirt u xi ftit bilt.
Għal-kem lili min irridni xorta dejjem jiena sibt waqt dik l-ostra holiday. Tgħix kem jiena issa bilt imma issa erġajt lura ara naqra jiena xsibt ommi xinkwiet nobot il-ġlied. Immoħtok qabżit li ċinga għalix lilek toqtol ġiet ma nistawx inħallu kollox jibqa' jiġri mal-kurrent. Ommi xinkwiet, ommi xinkwiet, ommi xinkwiet. Issa daqsek nikkalma rrit konsirt bil-aqal dil-vaganza kollox nik, kollox minn wara iż-żajra ħalli ma tinduna b'xejn. Ajma kemm jiena imqarba ġili anki mort ma tnejn. Imissa kbirt u xi ftit bilt għalkemm lili min irridni xorta dejjem jiena sibt waqt dik l-ostra holiday. Tgħix kemm jiena issa bilt ommi xinkwiet, ommi xinkwiet. Tafu fejna? Xieġifieri ma tafux fejna? X'ħanejdlek Becky? L-ewwel net, jien il-prinċipessa Becky għalikom, x'bajt ngħidilkom? Skużani. U m'għandikx għalfejn toqgħod laqlaq, irrid il-verità. Tafu fejna jew le? Le. Le. Falista noqtlok. Ħafdajtilkom biċċa xogħol fidejkom u għaffixtuha. X'tib ta' securities intom? Taf li qatt ma ddiżappuntajnik, prinċipessa. U għalhekk tajtkom dil-biċċa xogħol delikata fidejkom. Alla ħares tikxifni għax rewwix ta' tinqala fir-renju. Ja ħasra prinċipessa Becky, dik ma tistax tikxfek. L-ewwel net dik ma setax qamet. U t-tieni net jekk qamet tinsix int kont trasformata f'mara xieħa u Snow White wara t-tuffiħa żgur li ma ħadd tiftakar xejn. Thank you. Oh, xmejx. Serraħt li naqra rasi, jara. Morru u waraw u s-sibuwiex. Anzi, morru u s-sibuwa. L-snija tajċej, imxi. Da baħda dimmejx. Nebilħa. Ejja u naqra ħdejja qabel tmorru. Għandek bżon xi ħaġa. Tistgħu tgħiduli kif kontu wassa u ma tafux ġara minn Snow White? Jien. Għax ħanejdlek, prinċipessa, kif ħanaqbad ngħidlek storja twila. Storja twila. Dik kompleta x'ma nafx. Vetti tiegħek tuħilgħu li minn xejn. Ħa titkellmu intom jew le? Misnejx. Dak ħanejdlek, prinċipessa. Taf intu, konnilna u hekk u marretajna bejna u. Proset kemm inħobbok lili. Għandkom raġun. Misni battil ġħat jibdilkom u. Mux sentikom tort. Grazzi, prinċipessa Becky. Vera qalbek tajba, ma mux bħalek int. Kieku ma kdibtux? Mej! Aħna! Nekbu lejlek! Motoros! Kontu reqdin? Jew kontu fil-palazz tlegilgu fil-parti? Ksibtu li bil-leħbejtu ma rajtkomx? Skużana, prinċipessa Becky, ma teġax tiġisku! U żgur li mustateċa tal-backstage, jona xuda l-imbarazz minn qoddimi. Zazu! Zazu għajissa! Mera timxi fuq is-saqajn. Hejt li dak li rrid nisma' għax nerqek fit-tajn. Mhux tixtieq tisma' Your Royal Highness? Mini li sbaħ mara fir-renju. Oh, bla dubju. Int, Eccellenza. Grazzi, Zazu. Imma xiex? Int il-verità tkun taf? U żgur li l-verità u wara ma tikdiblix. Ma naħsibni l-Parlament ta' Malta lejli. Arismani, int mara sabiħa. Mara li tisraq qalb kulħadd. Imma Snow White. Snow White? Ma jistax ikun. Dik tinsab mejta.
Jiddispjaċini ngħidlek, Becky, li Snow White tinsab qawwija u sħiħa u mazza iktar minnek. Xejn, skużani. Ismani, Becky, Snow White ġiet mogħtija l-bewsa ta' mħabba u tinsab moħbija x'imkien fil-foresta. U żoq krata malli, għawra ġaġġit tistaħba dik. Ma kienx biżejjed kedda darba bis-sibta. U għadni metlekx kollox? Ommok ġiet lura mill-vakanza u taf kollox ġara? Ukoll, allur is-set tgħidli ara veru min tajjeb għal xejn. Skużi, min tajjeb għal xejn? Imma qabel fitni ġad il-mera ma kontx tgħidli min tajjeb għal xejn? Toqgħod tħokku miegħi! It-tarf tal-mera. Qabel filtek ġo dik il-mera, tal-anqas, kont nieħu xi ħaġa minn għandek, is-sitla ma' qudiem għajnejja. Bekki tinsix li meta konna fl-imkien u inti, ommok qed tisma' das li kont it-tifel tagħha. Ma jinteressanix għetlek itlaq u tajx kemm oħra. Sejjer. Isma' bilħaq. U dil-biċċa xogħol li toqgħod waqqani għannejk qudiem in-nies u toqgħod issejjaħ li żagħżu meta ma jisimniex żagħżu qed iddejjaqni. Għetlek aqbes. Żagħżu tittestjanix. U sejjer. Isma' Becky. Żgur ma tridniex inżommlok xi daqsxejn tal-kumpanija. Chill, sejjer. I've got this shit. Regina Becky. Charming. Imxetta mela. Jiena ili għaw Becky. Iktar mill-li taħseb int. Taf li fir-renju tagħna m'intix milquh. La int u laqas familtek. Le? Sa ftit ta' żmien ilu, il-prinċipessa Snow White ma kienx taħsibha bħalek. U ma naħodix bi kbira biex issir taf li se ssir tzija minn tiegħi. Int bis-serjetà? Ejdli qed titlejjek għax bħal securities tispiċċa donnu. Ħuss kemm żbukkata l-prinċipessa. Ismani Becky, jiena ġejt hawn biex ngħinek. Naf fejn tista' ssib li Snow White. Naf fejn qiegħda Snow White f'dil foresta. Jiġifieri int kont ħawat moħħti. Hekk jgħidu? Mel-int kont dak il-gustus li tajt tal-bewsa ta' mħabba? Ikkalma daqsxejn. Għax l-affarijiet ma ġewx kif qed taħsibhom int Becky. Vera li Snow White qamet għax sabet il-bewsa ta' mħabba? Ma l-bewsa li qamet biha ma kienx tiegħi. Kienet il-bewsa ta' dak il-wix ta' kurn. Żomm nara. Dak li ġabek issa? Il-bewsa li qamet biha Snow White. Tajjela s-seftur tiegħi. Kienet jgħalli bili magħha. Ta' dan l-ingan. Irrid impattijilhom Becky. Lawn ħankelmek, isma li rrid ngħidlek, hemm bżonn li ninaqdu biex impattu għal dan it-tradiment il-kbir li laqatna it-tnejn inħossni indanna min prinċep inħossni ġejt isni skjaw. Kif nista' naftak Inta bar dejjem darren juritiħu u lilna improvajt ritna hej ftit kif jien nista' nafra. Is-salwa tkun xċuċ u għafdani tibqax tkun banali dak li sar ma jistax li xjibqa dej tanne li jamlu
lilna tnejn, jiena ġejt biex nejn, mela li għafda ma jiddispjaċikx. Kif nista' nafdak inta bil-bar dejjem darren juri tieħu u lilna inkruvajt teqritna ħejli ftit kif jien nista' nafdak. Is-salwa, is-salwa. Jiena ġejt biex nejne, jiena ġejt biex nejne, jiena ġejt biex nejne, li jinta f'datri. Mela ser nafdak rridu namlu pjan biex li l-ofisna irdu darren ju kif irrid inbidlu li naqdu wasal il-ruben. Natakaw, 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 natakaw. Il-mnifaħ xi sħana għandi bdil libsa. Għaj ma xwaħda din xi sħana qed inħoss. U meta nħoss din is-sħana ikolli abtit nilab. Ma, min jisemak? Anka jien għandi abtit nilab. Imma mhux hawn qudiem in-nies u. U għaj ma xkull waħda mela fejn. Anzi, jiena ma dawn in-nies irrid nilab. Ukoll. U inta dek kem tajt li ħatrabbi l-għaqal, eh? Skużani, Snow White, mux għax irrit nindaħalta, imma jien naħseb li jetti fi maħazin il-mami, għalet li trid tilab loba mal-udjenza jaħasra, she wants to play a game with the audience. Jara dan, min mindu sar jitkellem bl-Inglis, eh? Jara, mela xkont seftur, fisser li ma nafx nitkellem bl-Inglis. All right. Kelmat lek ta' U jena tlek 900. Da qed jitgħallmu issa tal-Ingliż għax qed imur l-iskola ta' bil-lejl. Mela issa hi ħanaddu għall-logħba u f'din il-logħba ħantellaw l-udjenza matura. Issa qabel ma nara balla nisdiħlin it-toilet jew ta' parsi ħirġin jixtru mill-bar. Kemm il-ħi ejja ma nitilfux żmien u ninżlu ħalli ntellaw in-nies. Okay. Ejjejni! Nejnek kunjata! Mar għalik hemm mitqila. Ejja ħanara fejnhom daw. Imxi l-qoddim, ara fejna, iċċumbajthom daw it-tnejn, daw il-perċimes, Kemil, daw it-tnejn hi. Daw ħabbu jżegħu il-patata. Itilaw, sinjuri, ċabx pulhom waħda ħil dawn it-tnejn ara hi. U kiena waħda fejna. Int, ejja law ħatitla, ħal żegħlek intu koll itla. Signorina hi. Tellaħħa. Kemmi gustuża din! U issa biex xira intellaw to boys, yes. Inti ma jriċ miskin, toħġ tamlinna sinjali bidejk, titla xej. Mela, ħalli, tini minuta x'għandi request jiena rrid intella lil Ryan Bonici ta' Zurich. Fejnu Ryan? Intiħi għandi request u trid titla, leħi titla fuq il-park ta' fuq il-park jitilaw. U l-aħħar sinjur tagħna qiegħed hemm mara. Mr. Mustaċċunu, is-Surakulina, ja Surakulina hi għalli titla. Itilaw. Stenna xina naqra tqila. Mela, qabel nibdew il-logħba u min jaf x'offenduna f'qalbhom, tuhom ċabċipa ta' kuraġġ, sinjuri.
Mux kulħadd qiegħed joffendina xemmin iħobb, intom tħobbu selfies u x'nafjien. Mela, din il-logħba kull ma ntkom tagħmlu hu illi jew tisfnu, tixxejkjaw, tkantaw, tistgħu tagħmlu li tridu. Din il-logħba konna naqra copycats u kopjajna l-programm ħattarik. Bid-differenza li flok qegħdin taraw l-Angelos, qegħdin taraw l-Anġolina. Bella mhux Angelos. It-tnejn anċ u iva xorta. Għaxġik ma tidirx fuq il-palk. Issa, fuq qoddim tridu tiġu persuna ħandoqqulkom kanzunetta għal 25 sekonda, jekk narawkom li mintkomx qegħdin tikkoperaw, ħandoqquha is-song kollha, jiġifieri hemm songs 4 minuti, tridu tisfnu u tagħmlu burdell. Mela, u ħanibdew b'Miss Angel Vella, sinjuri tuwa ċabċipa. Maestro, doqra l-kanzunetta hi, Angel tittiġijaw hi. Fin-nofs, please. Mar, għalli xorta spiċċa fuq il-palk. Very well done. Prosit. Mario Akulina, qoddim, please. biex ninsik għax moħħi dejjem jgħalbi dik il-bissima ta' xuftejk tant tiġbidni lejk nibqa' noħlom bil-mument nkun ma' ġembek u kuntent għalxejn inta ħafna il-jum illi tiegħek tkun. Prosit Mario għantik bew salbi. Prosit. Hemm il-mara u l-mara taħfirili għal darba f'sena bistulek Lorraine ħita. Issa min imis ħi Marus Kafalletta ċabx Pawla waħda, sinjuri. Chihuahua. Chihuahua. Yo, and we ain't playing. Don't you walking on direction, that's all I'm saying. It's not but right, we're number one. We're the real hard dogs, yo, hold the bar. You make it move, Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua, ċabx Pawla waħda, sinjuri. Issa, Graziella Chappara. Besándome otra vez, suavemente ese coro es la cosa que un perro sentir tus labios. Besándome otra vez, bésame suavecito, sin prisa y con calma. Dame un beso bien profundo que me llegue al alma. Dame un beso más en mi boca cabe. Dame un beso despacito, dame un beso suave, suavemente. Yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. U issa, sinjuri, iċ-ċirasa fuq il-kejk, Ryan Bonnici. Despacito, te besos despacito, me las paredes de tu laberinto, se retuvo todo un manuscrito. Sube, sube. Tu pelo quiero ser tu ritmo, que enseñes a mi boca los lugares favoritos, favorito, baby. Los santos son de peligro, hasta provocar tus gritos. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Della xwaret l-takkuna. Aqlaw l-takkuna. Ma fej weħlik l-ekba. Kif ħawad Nimarelli. Prosit, ċirasa kbira kienet fuq il-kejk. Mela, sinjuri, tom ċabċipa kolla. U jiena naħseb
Kienu kollha tajbin, sinjuri, imma jiena ddeċidejt illi nrebbaħ lil Maruska Falletta u lil Ryan Pannici. Ħanġibulhom ir-regali, sinjuri. X'għamiltuli? Mela għandna dan għal Maruska Falletta u għandna dan għalik. L-ewwel ħaġa li ridek tikteb b'din il-bajro miġjuba lik minn Bimejnja Angelina Regina qalbi. Ejja sabiħ tiegħi. Tuhom ċabċipa tal-aħħar, sinjuri. Thank you. Inslu. Kif jinarqana Marelli? Kif qatalek nifsek ma' Madoff? Alla jbirek iħobb binti dak. Drupp ma kienx qiegħed il-holiday miegħi. Dik Kristabel tiegħi hemm wara. Waslu! Ma stenna għax wasal. Iva, żguri ċekkijiet ta' Joseph Muscat. Dawk iċ-ċekkijiet intefqu qalbi min irċevihom għax tajġ kemm hawn korruzzjoni ma' saqajn. Issa tkunu tafu min wasalit ħluħbib tiegħi. Min Malta tlaqna fuq l-arriba u din ħadditna l-aeroport. Badna titira fuq l-Malta sabiex wassalna f'dan il-post. Għaxaħna l-kuf fil-blumi lilna jħobna kulħadd. Tridu taraw li kelli tawna Bezzun bajda u nof tal-tet. X'għamel għandhom tal-Malta basta f'Malta suppost hemm l-aqwa żmien. Għax aħna l-kuf fil-blumi, aħna l-kuf fil-blumi, lilna jħobna Kellna inkomplu il-vjaġġ tagħna għaliex aħna ridna li niġu hawn. X'ħass ħażin beda jaqbadna bil-fors sħana kbira ġol ajruplan. Aħna ġejna ħanna ħafna x'nirrakkuntaw dak li wedna mill-mir il-tribu tagħna kollu ġibnieh. Ġejna ħdejkom għax ħbieb tal-ġen ġo festa kbira rridu nieqaf. Ħaltu fil-blumi
بالعكس كمان children حلوين. Hello girl, hello boy, hello children. كمان خلينا تجي تروحي. اسمع بوي اسمع. ايه يا مملوكة يمينة وانتي. ايسا كارتا جبلة مقص. ما تفيس انت ايش كيف كنت نلعبها مع المامتي متى كنت صايرين. ايه يا مملوهرة ما تذكر تافتا بيم بوم بام. كامل هي dawk mhumiex tfal żgħar taf, dawk jidhru żgħar imma kbar u għandhom snin aktar minna l-koll. Ġifieri intom stfal. Kem ħsibtek tifla lilek? Intom adulti, ġifieri, adulti da. Aw, mister, x'isem għandha Snow White hux? Dik taġna mill-lajn. X'jaħba tajt? Ħallini ruħi għax dak sfortunatament jiġi l-arus ta' waħda mill-bniet tiegħi. L-arus tiegħi? Iva hi l-arus tagħha, tawla tal-quick safe ma' midpoint. Iva insomma Anġolina, araħna ġejna hawnhekk sewwa u għattaqna xewqa tiegħek. Immissaw, nispera li dawwerna dawra ma dak il-palazze għax ngħid għalija għandi ġenb biex naraħ. U la trid taraħ nurjulek żgur, biċċu trejn indawrek. Daw min jaħbtu ma allura, Dawn, ħbib tiegħi tal-mami. Intqajna magħhom meta konna qegħdin fil-holiday f'Malta. Ġifieri intom minn Malta? Le, propjament aħna l-koll ġejjin minn gżira xkejkna sewwa. Aħna gwerriera tal-paċi, allura immorru fejn ikun hemm bżonn biex hekk inżommu l-paċi. Imma ngħid jien, Malta m'hemmx gwerra? Ismani l-ħaġeb, kien hemm l-elezzjoni s-sena l-oħra u qed ngħidlek jien nippreferi nżommi l-paċi fi gwerra dinjija milli nipprova nżommi l-paċi f'Malta waqt l-elezzjoni. Imma, insomma, l-affarijiet kienu jisom hekk donhom ikkalmaw ftit u ġejna holiday hawnhekk. Isma' puffetta ħi. Ejli Anġolina. Għax jien għandi problema ta'. Xara? Tiftakar meta konna qegħdin il-holiday u għedlek li barra lil Snow White u lil Christabel għandi tifla oħra jisimha Becky. Mela x'ħinna sal-lura fil-foresta insib illi Becky ippruvat toqtolli lil Snow White jaħasra u mhux hekk biss ta' skoprejt ukoll illi Becky qed tipprattika il-maġija sewda. Issa jiena qed nibża mmur lura l-palazz ma tmux tagħmel xi ħaġa lili wkoll. Tiġi morru nifqawha. Le, int. Ara aħna niġġieldu biss f'każ ta' ħajja jew mewt, f'każ ta' ħajja jew mewt. Allura di mhux każ ta' ħajja jew mewt ħasra. Pruva toqtol l-Snow White tiegħi ta'. Adesso. Isma, int għandek wisq għalija, mela l-ewwel bdejt tħares li blikra. U bdejt tajjarni u issa ħtaftni. Int għandek wisq għalija. Imma jien nafal fejn qed tagħmel hekk dik Snowy. Dik qed tagħmel hekk għax dik għandha grazzja miegħi. Imma dik taf li jien ma nistax noħodha u waqqas ma tista' toħodni għax jien għandek lili Snowy. Bil-ħaq Snowy, issa qegħdin nitkellmu fuq dawn l-affarijiet ħa nixħitilek ta' mhux ibiss għandha grazzja miegħi. L-ewwel jiena għudtila kien hemm waħda u tajt kemm titħares li. Ħanurik min ta' ixelu li naqaddaw l-place. Naħseb ħaditlek grazzja ma dak in-noklu. Thank you! Nara jis! Ara diet xar, le ma mux inti, għax li bdiet xaris li kienet gustuża. Nara! Fejn kienet? Iva, dini jawara! Inti sinjura bdejt xaris li jien naħseb li inti naqam arba ux ta' min jiġbidlek ġibda widnejk li jilek sinjura. Di kienet Snowy di. Bil-ħaq, kien hemm moħra bdiet tħares li Snowy. Nara jis. Iva, dini jara, dil-biċċa. Imma inti mhux imqarba ta' sinjorina. Inti naqanittina wkoll.
Anġolina, Għax di Snowy, di mux lejja bdi tħares, di bdi tħares li jeżat fin-nofs, ta' fim, il-bazooka! Li ma ngħidlekx lejn xi Intefa' li postok u wara tiċċaqla. Dik qed ħarislek lejha u l-bażuka u jidda x'namillek naqbada u naqtaħħilek. Iva taqtaħħilu, l-iktar jekk flok bażuka għandu xi qabru. Iveja, irridu nsibu mod kif lil dina Becky inneħula l-maġija sewda, Merlino, immorru għandu. Merlino saħħar tajjeb ħafna. Żgur għandu xi ħaġa kontra l-maġija sewda? Kos. Imma kif ma ġitniex f'moħħin, Ejja, tlaqna ħalli morru għandu. Morru. Ladies first. Fl-aħħar sibniekom, għandna xi ħaġa x'ngħidulkom. Ullalla, dil-mazza blumini, ha? Aw, ġisem. Uqgħod attenta għax teħel xi 10,000 multa. U sentejn ħabs magħhom. U 4 tienti kol il-ġobon. U għajmar ma tatix kasom ta' jina puffetta il-kap tar-renji tal-puffi. Naf min intkom, imma Safina fjem mux grande puffu għal-kap ta'kom. Iva daku. Mimma maduxu. U għalix? U għax qabduħ bid-drogi għajma. Mela weħila sew. Ismani ruħi, meta nqabatta multa weħa morru. Good point. Imma mbagħad induna li kien wasal żmienu aħalla għalla xfidi. Anka jien kieku ħalli fidejk ta'? Oh no! Xrid tgħidilna daqshekk importanti, Emi? Isma' int ħallik minn Emi. Allura dawn huma l-istess ħbib tiegħek li kont qed tkellimni fuqhom? Hija ma, dawn huma. Kemm huma ħelwin! Xejn ma jonqoshom binti. Ishom pupi tal-porċellana, God bless. Ftit ilu smajna lil Charming u lil Becky jitkellmu. Mill-lider ser jinaqdu fl-imkien biex jaħtfu lilek Snowy u l-ommok biex jieħdu ir-renju taħt idejhom. Musek nibqgħu biex imissu li Snowy tiegħi l-ewwel irridu jgħaddu minn fuq dari. 100% qiegħda ruħi ta' toqgħodx tinkwieta. Biċċa xogħol kbira għandhom biex jgħaddu minn fuq daru. Ara ħi, mhux aħjar naraw x'għandna nagħmlu hemm inflok se nibqgħu hawn. Ara Snow White ħi, inti oqgħod hawn mal-puffi. Int noklu eja miħaj u inti puffetta ħi, oqotawn, ta' pupa ħi. Le Anġolina, tajna ġeja ma'kom. U mela la trid tiġi miħaj eja għal. Kemm minn bassat intenja. Ara kif tkellima tal, ħabiba tija eja. Eja ħalli mmorru. Immorru. Tlaqna. Immorru. Eja ħalli tejni. Immorru. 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 Dillaħa. Min hawn naħseb? Min hawn? U win fej beħsibek tlu. Imx il-ġewwa, biżella! Fid-direzzjoni ħasra! Taċċiġ! ċafċfuli! Kif aħna ħbib kollox sew? Kif aħna ħbib kollox sew? Iskom edin ġeder ta' xjuħ. Kif nidħol jien? Tridu tgħidu li aħna bomba! Daqs li kieku għadni maħriġt, ma rajtu xejn. Aħna sexy, movimento sexy. Kemm jien sexy, Le? Minix sexy. Dakka xatkom ma rajtunix minn għal-mera, Qabel ma qaflitni ġal-mera, sal-irġiel kienu
jiġru warajja? Ara jinżazu il-mera maġika. Għal-kem Becky ek tsejjaħli. Fil-verità jien jisimni Carlos. Le. Mandi xejx naqsam ma' Carlos li jbih il-pentista. Għal-kem toqgħod taħseb fuqha. L-istorja tiegħi għandha ħafna x'taqsam fuq il-pentis. Ara ħanejdilkom l-istorja tiegħi malajr. Jien kont noħroġ mal-prinċipessa Becky. Imma bejnietna minn dejjem kelli soft spot fuq ta' Snow White ta'. Somma, anka hard spot kelli għal Snow White. Kont ħatta drawa li kull meta jkun hemm il-palazz vojt, kont nidħol inkiss fil-kamra ta' Snow White u nqalbilha fl-affarijiet privati tagħha. U tafu l-iktar li kienet toġobni x'kienet? Il-pentis! Kont naħtaf l-iktar wieħed li kien joġobni. U kont noqgħod inxommu. Kont inkun fis-seba' sema! Niftakar l-aħħar wieħed li xammejt qabel inqbad ħadtu miegħi bħala rekordju. U tafu xiex? Tridu tarawh? Twaqqawnix ħażin. Tridu tarawh? Ara ġej. Taram! Dari ħata biex jisbat matu! Da mux taħħa! Da tommu! Minu da! Da taħħa raġej! Tant kemmu zaħnas naf kif fejn għoddu fejn wara! Da taħħa! Kemmu zaħru għelu! Kem kont nikdmu għejt li sal-forma ta' xofti għara fuq għoddim għaraw. Niggarantilek li tant kemm mużajr li anka tużżana tagħmel miegħu fuq l-labra fuq il-bejt. Imma xi spiċċa għamilli. Niftakar darba daħlet Becky fuqi għall-arrieda. U sabitni biħfidi. Titkażawx ta' bil-penti sabitni fidi. U bħala kastik, qed taraw ir-riżultat. Qaflitni ġad il-mera u żebatni jiswed għax qalt li once you go black, you never go back. U nistħajilkom tgħidu li l-loħta m'għamlitilha xejn. U żgur li għamlitilha. Li l-loħta ħalfet li tpattijiela. Ara xġarali, xamilli dak il-penti, u x'konfużjoni, spiċċajt wara dil-lenti, Becky telqitni, għamlitni l-iskjaf taħħa, ħajti seħtitli, xamilli dak il-penti, ma niflaħx iktar, inħossni ser niġġennen, u dana kollu, minħabba dak il-penti, rrit nibqa' nxommu, u ma qalbi nżommu, imma qabditni, etni labdak il-penti u lajt bezbiza mill-gbar. Issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħixu fija, Becky ma ħafrit li qatt, imħabti bqajt nurijiela, biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn u lajt bezbiza mill-gbar. Issa ħajti spiċċuta, il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħixu fija, Becky ma ħafrit li qatt, imħabti bqajt nurijiela, biex forsi taħfirli, imma kollu għal xejn. Ara fiex ġabni, xamilli dak il-penti,
ġo din il-mera ħajti wisq differenti dejjem niċċassa u mdejjaq bija nnifsi u dana kollu minħabba dak il-penti kif ħadd il-vizzju li rrid noqgħod inxommu ma kienx biżejjed li jrid nibqa' nżommu bih ma jimnieħli li kienet qabditni ħajti tkisrit li minħabba dak il-penti. Lajt bespiża mill-kbar, issa ħajti spiċċuta il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħixu fija bekki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt murijiela biex forsi taħfirli imma kollu għal xejn u lajt bespiża mill-kbar, issa ħajti spiċċuta il-mera saret id-dar, ser nibqa' ngħixu fija bekki ma ħafrit li qatt imħabti bqajt murijiela biex forsi taħfirli imma kollu għal xejn. X'għandek bżonn? Princess? Nirnexxielek iġġibieli. Għadni le. Imma jekk trid inġibil. Snow White qed ngħidlek jan it-tien. Snow White. Għadni qed nipprova. Prinċipessa. U oħra, millum il-hemm lili reġina tibda ssejjaħli u lil dan issejjaħlu re. Kif inhi? Mela sibtieħor? Iva, sibtieħor. Għandek xi problema? Sibtieħor li għal-kontra tiegħek mhux se joqgħod ixammen fl-underwear toħt iżgu. Mela dan hu l-famuż Zazu. Sur Zazu. L-istorja tiegħek Becky qalti li sewwa. U qalt li qabditek ixxammen fil-pentis ta' Snow White. Isma' Zazu. Irsa. Irsa, ġifiċina xi tappanieta skemm qed tonfoq. U warsa law. Ħansaqsik mistoqsija żejra. Il-pentis ta' Snow White. Kif kontu pjaċir ixxommhom? Notfa jew użati? Notfa kont inxommhom għax dik il-kollha maħalek qed iddejjaqni. Ara vera baħnan u ċuċi ħasrata. Ja ħasra użati, kont gawdi bil-qabda iżjed. U li qed ngħidlek mill-esperjenza. Isma' law. Mazza Snow White vera, Jien li kieku mhux għamlet li għamlet li. X'imkien oqda magħha backstage jgħid. Charming! Ħu paċenzja Becky, u titħolx bejn l-irġiel. Int mija jew m'intix. Fil-kasejt li ta' u mala jinsib il xi ħadd ieħor jekk ħajqgħod jaqrek għal Snow White. Ejdilha. Iwa, Zazu! Imissek tistħi għamiltilha hekk. Issa ħadd li ħaqek. Insomma Zazu, ejd li dak kollu li taf dwar il-passi ta' Snow White. Tlaqsek. Le, minuta. Iżeglek iktar tafx. X'inti tagħmel? Mhux inti qed lurek il-passi ta' Snow White. Jiġifieri, ejd li dak kollu li taf dwar Snow White imbeċilli. Tappanili! Illi nillostra fiha bil-pentis taħtok. Isma' Becky, kull ma naf sissaw li ommok u waħtak iż-żgħira qed joqogħdu magħha. Qed joqogħdu ġo xi dar kbira, anzi enormi. Moħbija x'imkien fil-foresta. Id-dar li ta' ċertu kreaturi jgħidulhom noms. U magħhom qed joqogħdu kreaturi blu jgħidulhom puffi. U daw tal-aħħar xejn ma jogħġbunax mid-deraġ li btara gwerriera. Blu qed? Blu fir-renju tiegħi. Bżonn naraw kif ħanerdu għamlu wiċċ id-dinja. Il-Power Ranger. Diffiċli ħafna. Reġina! Fejn hemm il-maġija, m'hemm xejn li hu diffiċli, issa tlaqna. Allura jekk qiegħda nifhem sew,
din iċ-ċappetta tista' solvinna il-problemi kollha u xejn. Ive, skont Merlino, jekk il-libsuwa dik iċ-ċappetta maġika, jitlaq il-maġija kollha li għandha. Issa kull ma rridu nagħmlu li nsibu kif ħallibsuha ċappetta. U kif ħadd libisila skontok? Daħalli fidi, issa biex il-libsuwila. Ma nafx. Ara vera ta' ma nafx tip ta' kreatura spazjali konġejjin! Minna ġitkellem, rasfajda u ġilda blu. Ara bizzejet intom it-tnejn taf, għax ħanaqbatkom. Unħabbatkom ras maras fl-aħħar. Kem tinten? Issa biex inlibsila ċappetta, dik il-bicċa xogħol ħalluha fidejja. X'namlu ħin morru fejn l-oħrajn? Morru. Jiena jekk ma importax Anġolina, ħanoqgħod indur ftit mal-foresta ta'. Ħatoqgħod iddur mal-foresta u jekk tintilef, hawnhekk kbir ħafna taf puffetta u faċli li tintilef ħi u żgur ma sibix lura triq lejn id-dar. Vera puffetta, il-foresta tajċ kemmi kbira. Ma jien naħseb illi inti għandek ħafna stress. Diki, għandek ħafna stress. Għaw xieġralek? Inqalat li biċċa bl-stress. U jekk toqgħod iddur fil-foresta, tajċ kemm tirrilassa, toqgħod tisma' l-berdi, sipespsu, oqgħod fil-foresta u ddur. Imma inti qgħod titteħles minni għajt. Issa ndunat. Ara qalbi ħi tikkonfondi xejn. Issa għandi mappa u natijilek u jekk ikollok bżonna uża. F'każ li mbagħad li tintilef. M'għandix bżonna l-mappa tiegħek Anġolina. F'każ li din tilef toqgħodx tinkwieta, nagħmel kuntatt maġiku mal-puffi u nirranġa. Serraħ rasek. U mela leħi kollox imserraħ għandi. Ejja jintimx il-ġewwa ħammorru kisa. Morru. Dabbar. Buffetta! Hi! Darka mellox għata tajtni! Skużani, onorevoli hi. Onorevoli? Forsi ritni ngħidlek. Ma jesta? Ma jista. U għalli xwet bħalek jek qiegħed jgħid li dawn it-titli kollha lili. U mhux dak biss irrid ngħidlek imma nsert dan nies. Aw, mhux għax hawn erbanetti li qed narhom ta' ma jeħdux pjaċir. Jifhimni minn daqshekk? Ara, insomma biex naqtaħħa fil-qasir. Mill-ewwel darba li lajtek, għalli bibdi tħabbab nar kbir ta' mħabba għalik. Waj, ma hija bat waqla ħakem ġejbi ta' junek ta'. Skużani, puffetta, jekk forsi. Titla moħdija fi skur tal-lejl, ħsibi bisfik u f'dik il-weda fajnejk. Moħi jissejqer kull ximmerak, inxmara fermodija wartu żar. Kienem sejħa dik l-qattam tixtieq, fjamma li turi triq. Sara ħanis l-imkien, għalli sara ħalħal ta' żmien. Bdejna bħal ħbieb, sibna lena u dawdi, ġenna għalina tnejn. Sara ħalwart ta' ġnien, nisma l-eku fil-bot sadien. Lilek ħabbejt, qalbi raħu għaddej, lilek u bħalek xejn. Inti kullana tagħti fkirit, kux inti tbissem iżda kun inkwiet. It-toru tagħna miksija fjur, għadini dejku ħalli dejja dur. Il-kwikeb żgħar li jagħtuk l-isbaħ ġejjin,
ingawdu hintu jien Sal-aħħar nifs flimkien qalbi sal-aħħar tal-żmien Bdejna bħal ħbieb sibna lena u tgawdija ġenna għalina tnejn Sal-aħħar wart tal-ġnien nisma' leħu fil-bot sabien Lilek ħabbejt qalbi raħu għaddejt Lilek u bħalek xejn Sal-aħħar nies flimkien qalbi sal-aħħar tar ta' żmien Bdejna bħal ħbieb sibna lena u tgawdija ġenna għalina tnejn Sal-aħħar wart ta' ġnien nisma' leħu fil-bot sabien Lilek ħabbejt qalbi raħu għaddejt Lilek u bħalek xejn Sal-aħħar nifs flimkien Jien Ben Camillo u jiena prinċep ser insir Bħal set inħossni ferħan ser intir Għax il-snowat jimbissu l-lejla jien qajimt Lil-charming warrabt mija u konġo ħabs Kien jismani ħażin għalek jimbattu d-dar L-imħabba l-għandija snowat ma nibdilla ma xejn Għalik saħħan sitra l-essentella bid-dejn Mux għax flussi għandek bżon minnom jiena għandek stit Imma jilli l-ekin hobbo kun iż-żewġek jien irrid Kun jatab bħal-mand ħajja feliċi jemma lija Jimma Snow White tijaj u r-reġina Angelina Angelina r-reġina tidher marra mill-aħjar Marra nittiena imma ta' rispetti kbar Issa bdejna t-tilletat L-istorja ta' Snow White Storja li taħlek, storja li tqallek Merbati l-etat Ir-renju fik min ser ikun Angelina tilfet il-tmun Bekit bl-sabħa ma ħaditix maħħa Merbati l-etat Issa jiena bdal ħwejjeġ ijiet inħossni king Għalix naqaf li jien prinċep ser insir Tieħdu nix li ħażin marriċ nużaxħa l-flus Imma jiena kull marrit li l-għanna naqom bow Ħajt irrit inqatta maħħa fit-tajjeb fil-ħażin Nibnu laqwa familja, familja mill-Halloween Issa bdejna t-tilletat Din istorja ta' Snow White Storja li taħlek, storja li tqallek Merbati l-etat Ir-renju fik min ser ikun Angelina tilfet il-tmun Bekit bl-sabħa ma ħaditix maħħa Merbati l-etat Feri qatta u l-isbaħjiem U ser nejxu fl-aqwa żmien Jekk ta' bekk insib u tmiem Merbati l-etat Feri
għaddaw l-isbaħjiem u ser nejxu fl-aqwa żmien jekk ta' bekk insibu tmiem. Din l-istorja ta' Snow White, storja li daħqek, storja li tqanqlek. Merbati l-etat, il-renju fit li ser ikun. Anġolina tilfet titmum, bekit eżabba ma ħaditix maħħa. Merbati l-etat. Sabdejna l-etat, din l-istorja ta' Snow White, storja li daħqek, storja li tqanqlek. Merbati l-etat, il-renju fit li ser ikun. Anġolina tilfet titmum, bekit eżabba ma ħaditix maħħa. Merbati l-etat. Ser għaddaw l-isbaħjiem u ser nejxu fl-aqwa żmien jekk ta' bekk insibu tmiem. Merbati l-etat. Ser għaddaw l-isbaħjiem u ser nejxu fl-aqwa żmien jekk ta' bekk insibu tmiem. Merbati l-etat. Merbati l-etat. Kemiti, bravo! Thank you, thank you! How's Jay? Tistħajlek Hugh Jackman. Imma nafs minu dal jiet semmi, imma da mux zewġ Kamillu. bħali għandu. Jimporta? Edin qoddim in-nies? Nis, mela daw tista sejħlom nis kull wahda. U mela jienet najdlek għal dawn? Jienet najdlek għal daw in-nies li għaw qoddim. Għal daw in-nis, għall-udjenza. Skużawni, sinjuri, kont insejtkom. Imma jiman kanta, bdejt iġidaw. Imma, stenna naqas Snowy. Dawn in-nissa fejna fien ma ħalsux biex daħlu. Mela jien nipretendi li jissimaw u jaraw kollox. Onzi, ma t-tilum xaminna dal-lejjena u jina. Ejja, hej, bizzejiet ta' għax ħlibtni. Lions, naħseb nagħlu ħafna ħin fil-paroli fil-vojt. Aħna nibqgħu għawajt. Suppost kena nintaqaw mal-mami għawnux. Għax dik kella tmur il-palazz biex tlibbis iċ-ċappetta lil-biki. Nispera li jirnexxiela issa. Mela dik ċabsa bħalek. Kem xtaqt sfint ma dawk iż-żeffina ruħi. Wiġġis fin għandek lajn. Fi żmieni kont nisfen il-balejin ta' Isek Van Damme. Kont koqiet sowe mela bittutu. tal-anqas jimbittutu imma radaħa bil-forfor biex forsi jiġi għax kollox doppju. Et jgħidlek jisek roundabout bil-fjuri. Kong lajn. Għalija faqaw kawe. Isma s-saħallikom minnik. L-oħrajn fej baqawa. Suppost kellhom jiġu hawnhekk. Jiltaqgħu magħna. U iva simaw niftit. Jina personalment ma naqbilx li Anġolina marret tiltaqa' ma' Becky weħeda ta' il-biċċa ta' xogħol wis perikoluża. Ara, għamlu li pjaċir. Għajmu l-dak minn hemm. U t-tieni ħaġa li nixtieqkom tagħmlu hija. Ma għamx, di għamx. Għana naqra ma jagħtux kasi. Mike Tyson lajn. It-tieni ħaġa li nixtieqkom tagħmlu hija illi tmorru tagħmlu ftit assa sewwa mal-foresta u tippruvaw issibu l-Anġolina. Intom ejjew miegħi. Tara kemm inti għaxbablu ja ħasra. Tista' tgħidli kif ħansibu lill-Anġolina fil-foresta jekk Anġolina marret il-palazz. Jekk inħaffu għandna l-laħqu għadha ħirġa mill-foresta żgur. Tara, basta jparlaw, erġajt waqajt għannejk. Għana għanibqaw għaw jew. U tini ċans għallu l-għandinejdlu l-dan. Isma mux aħjar nitilqu forsi nilħuhom il-daw, nibqgħu niċċassam ma morru kien. Morru. Tlaqna. Ejja, tlaqna. Tlaqna. Tlaqna.
ħaġa tal-iskantament. Miegħek meta nkun fuq il-bag dejjem intir. Lest. Yes. Ma. Becky. Għawn x'inti tagħmel fil-foresta? Ġejt infittex lilek ma. Smajt li kont wasalt mill-vaganza u mersaqx lejn il-palazz. Il-għala dan? Mhux aħjar tajt li x'ġara? Dik affari tiegħi. Le mhijiex. Ftakar illi jien apparti li jien ommok jiena wkoll ir-reġina. Għalissa? ċett? Qedlek ma nistax ninsa. X'ma tistax tinsa? Li inti r-reġina. Binti, sabiħa tiegħi, mhux aħjar tajt li x'ġara, Jiena sissa smajt il-verżjoni ta' Snow White. Issa billi inti binti xieraq li nisma' wkoll il-verżjoni tiegħek. Ma, l-ewwel net, tajjeb li tkun taf. Kemm kont inħobb nismaħħa l-fuċi ta' Manuel Kuxkiri fuq il-wan f'dak il-programm. Ma, jienu Carlos, m'għadniex kif konna. X'inhu? Ma tkomx kif kontu, imma Carlos. Carlos kien iffissat fuq Snow White u jien indunajt. U lilu malaj pattejtilu, għax filtu ġomera maġika. U l-loħti rrit timpattila u koll, tal-li serqituli, dak li ġara ma. Jiġifieri inti qiegħda tgħid illi Carlos apparti li kien qed joħroġ miegħek kien qed jipprova jersaq lejn Snow White ukoll? Ekku, kollu kemm hu. Xejn ruħi, vera r-renju tal-istejjer u l-qrejjen, qed nistħajjinni qed naraw ipokriti nerġa' fuq it-television. Mela ħanajdlek taf? Sewa mirtlu binti għaliex inti m'intix taċċajt ta' biex joqgħod jaddis minn bik, min jaħseb li hu dak? Vera ma, jiġifieri m'intix irrabjata miegħi? Binti, sabiħa tiegħi Becky hi. Ta' żgur li minix irrabjata għalik ħanini tiegħi hi. Anzi, edha turini li 4 tiem oħra, meta niġi biex nirtira jien, inti tkun tista' tieħu ħsieb dan ir-renju kollu fidejk. Imma insomma issa ħallina minn dan, jiena ġibtlek xi ħaġa sabiħa miegħi. Xi souvenir? Mela mhux souvenir binti, ġibtlek ċappetta il-ġmiel tagħha. Mux minn dawk tal-qamel tali bijaw tal-Graham, George u Amanda, dik li xħin tilbisa joqodu jaqawlek il-fosos miex, jaw jaqawlek il-fosos wahda titħak intu. Di ċappetta binti fina sen libbisilek jien u qis li ma tneħħija qatt minn idejk ħalli tibqa' dejjem tfakrek fil-mama Angelina ir-reġina. Ħanoħroġa binti ta' stenna x'weħlet. Vera weħlet. Ndaħħal ejdima. Ara naqra binti hi kemmi sabiħa, Isa tal-ġimgħa l-kbira binti hi kemmi sabiħa. Ejja ħalli bisilek qalbi hi. Kif qalli li rrid inlibbisilek? Ma tix tidħol? Nimbotta. Kemm min sabiħa binti hi, God bless you. Taf min qisek bija? Claudia, il-mara ta' Ponzio Pilato, binti hi ġabx pula waħda. Becky, issa permess ta' dik iċ-ċappetta maġika li jiena li bistlek, inti marritlek kull seta li kellek biex tagħmel il-maġija sewda. U jiena qiegħda nordnalek biex sada filgħodu titlaq il-barra minn dan il-palazz għax inkella brasek idur. X'għamilt li ma? X'għamilt li ma? Din minn ġibta. Dik mhix affarijiet tiegħek minn fejn ġibta, xi ħsibtni lili, ħatoqgħod tfakkarni fl-imoddu, ħatoqgħod tfakkarni f'missierek Jason tal-manetti, l-importanti hu binti li sada filgħodu titlaq il-barra minn hawn forsi xi darba dan ir-renju jieħu naqaruh bħal nazzjonalisti msiekin. Min se jitlaq allura Angelina? Inċinta mela? Jiena ili hawn, aktar mill-li taħseb int. U wara l-indunajt kemm bintek Snow White ketila teqlebili left right and center. Inqatt ma bintek l-oħra,
mal-prinċipessa Becky. Jew aħjar ngħidlek ir-reġina Becky. Iva? X'namlu? Intajru ras, L-ewwel tittaddim fuq il-katavru tagħna. Saf, l-aħħar iltqajna. Xi żball għamiltu li ħriġtu? M'għandumx ma nsib il-kaptu tagħkom ukoll. Charming! Għandek 3 choices. Id-dux biex tajdu l-Ingliżu? 3 choices. Id-dux biex tajdu mux ħaqbad nibu għawieċ. Number 1. Jon kislek lil Joe Binky da Bonogrek. Number 2. Jon iġin Jean-Claude Rowdy Van Damme. Jew għandek number 3. Ġiba. X'inġib? Tejt mux lil Helena Dalli. Mux lil Regina. U tħallini x'nerġa' ngħidlek oħra għax bid-daqqa l-intik jġibek vjola u jaħsbuk il-tinki winki. Ikla! Ha! Ħodwa! Immismani Anġolina. Din ma spiċċaċċaw. Barra. Nerġaw nintaw ma. Da żgur li niltaqgħu jagħti fl-angrata li jint. It's all right. Mhux all right. Kienu dawk kienu se jaqtluni waqgħu li kollox minn fuq rasi. Aħna smajna l-istorbju u ġejna niġru b'kemm kellna saħħa. ħaffirta l-ħamrija bil-ġuri li ġrejt int. Nirrak il-sinek bej snimi kera. Bizzejet inta mit-tnejn. Isimgħu niftit. Iċ-ċappetta rnexxielin li bisila ta' fux imma mbagħad daħal il-jogi ber fuqi u kien se jaqla lil ġewżaton imarraq li hu. Imnala kienu daw it-tliet bubi tal-porċellana biex salvawni. Isa ħej rendi tijaj. Rendi tijak? Wija storja naqa twila. Waj ment min jisimak storja twila? Kemm inni ngħidlek ruħi spiċċaj noqda. Imma insomma, mela issa sakemm tinħallu jiena reġandi abtit nila. Ma tarax! Ma li tajt qalbi mid-dinja? Jiena qed nirreferi nilab mal-udjenza u din id-darba nixtieq nilab ma' tfal jiena. Ma' tfal? Kemm il-ħi u inti puffetta. Morejnu nixtiequ nħabbrulkom li se ntellaw 6 tfal biss. 6? Għandna 6 rigali u ma nistgħux intellaw aktar. Isa ħi morru ħalli ma ndumux. Kemm il-ħi? Jafu jottu sa 6 daw. Dak li żgur. Jara. Din is-senta l-aħħa dit-tifla. Dik sviluppata u lesta. Qalbi ħita. Ġemil. Ejja pupa! Għandna waħda! Għandna 2. Kemil, għandek għaw tifla ħila. Bil-mod. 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 Ejja. 5. Waħda oħra jew ieħor. Għatweġġa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, għadna 6. Mela, resqu għam il-ġewa għalli ma jweġġawx dawn it-tfal. Sinjuri tu għom ċabċipa, għaw spiħtana. Esqu l-ura, esqu l-ura. Wara l-lajn, ta' sabiħa. Hello girls! Kif intom kostufi? Mela, se nilabu loba faċli ħafna. Jisima Nani u ġganti. Mela, diqet l-bni rasi bija. Ma nerġax nilbisa. Mela, tfal isimaw nisew. Malli najdu nani, tridu tibqaw dritti. Malli najdu ġganti, tridu tinżlu. Kollox sew, namlu riħel. Dini ċansa xweħilt! Inta għate max mintix kapaċi biex tilab. Mela, ħalli namlu rehearsal wahda u nibdew il-loba. Nani! ġganti! Trid tinżel iktar fast ta' qalbi jekk bħali, ara ħalli nagħlmek kif ara hekk trid tinżel. All right, pupa, ħin. Ora tentix ta' tafula waħda l-kuraġġ, sinjuri. Tuwa ċabċipa, sinjuri! Mela.
Min jinżel idum biex jinżel, dawk se jitilfu kollox sew, mela Kemil ilħa ibda l-loba ħallina nipprepara ir-rigali. Fidejja l-loba! Mela, nibdew! Jibda ħasra. Nani! ġganti! Dawit-tlieta ma niflux! Daw xejħi għandkom danħi għalikom ħelu. Jom ħelu bil-lest. Ħudu pupa ħita. Dan għalik u dan għalik u nizluhom bil-mod. Inti ħi. Dini waħda kerpli! Ħallihom bikwietom. Ejja, ejnuhom ħalli jinslu isa. Ejja ħankopli, umu bil-wieqfa! Tfal ħi. Nizjela bil-mod, nizjela bil-mod. Nani! Ħankompli nilab. ġganti! Din pupa ċkejkna tilfet u kol! U din għalik pupa qalbi ta' din għalik. Doċa ġipa ja ħasra! Snow White nitolbok biex nizila t-taraġ bil-mod ja ħasra. Umu bil-wieqfa, isa, ġganti! U tija ċans ħejja! Tija ċans, inti kemm inti fast! Sorry. Umu bil-wieqfa ħi, moħkom mela nani bil-wieqfa ġganti jinżlu, isa. Nani! Uqdu linja ħalli jarawkom in-nies! Zatta. Isa! Kara, Ek. ħanniġi għax il-ħob nider! Nani! ġganti! Nani! ġganti! Għajja xħen petaq l-qaltiet! Nani! ġganti! Nani! Mini li fi xkilt? Mini? Il-dawitnej! Min? Dawitnej fi xkiltom? Naħseb ta' Dawalik, pupi? Inkella namlu xaxi nofsin li għawek! Għalik pupa ħita. Applausik joġbok. Brava! Sabbur maħħa jena nuħat nirabħen! Jalaw. Sorry! Bostok. ġibru għekent. Minn xaran il-ġibtruħ jħasra. Ifu! Waqfna. L-istraġġirja ġrejt. Carlos! Imma int ma konx taħt is-seħer ta' Becky wkoll. Hija ma mid-dera ġara xi ħaġa u kull min kien taħt is-seħer ta' ħareġa lura normal. Xejn ruħi, dik iċ-ċappetta mirakli għamlet. Kif belata li kien souvenir, kif belata li jien kont kontrik, fideja jien lila li bist, fil-moment ħassejt li jien queen, u li fidi jien ħadd tron, u lila minn fuq jien nissilt. Aj max gost, naħbar minna jiblis. Aj max gost, Becky issa dismissed. Fil-palazz se nirritornaw, ma' Kamillu kem se ninnamraw. Kull flaxija nitqalbu bla bdoċ, kulħadd mill-uħ li gawdi da żmien. Lam gawdi jien mi għaj gawdu l-koll, għalina se tiġu fl-ewwel post. Aj max gost, naħbar minna jiblis. Aj max gost, Becky issa dismissed. Kulħadd jiekol u jkun paxxut, magħna bil-ġuħ żgur ħadd ma jmut. Lil Kamil ser inqatta, Kollox ser jiġi normal. issa ħna ħilsa qegħdin u ħajspiċċa kollox b'wiċċ il-ġid. Aj max gost, naħbar minna jiblis. Aj max gost, Becky issa dismissed. Fil-ġnien nimxu idi fidej, U lil Becky
rajta għannejk. Inħossni nfur kif inħares lejh. Kien tajba wis għax jiena il-queen. Issa l-waqt li niċċelebraw u flimkien ejja ħalli nkantaw. I must go, Becky issa dismissed. Taħt l-istilel, lejl wara lejl, u għal-baby ta' mill-itnejn. Laqwa żmien sen qattaw flimkien. Nishtiq jien ma nitilfek qatt, niftakru għal dejjem flimkien dawk lili sajfin. Eksew, ma jistawx ikunu aħjar jħazzru l-affarijiet. Eżat, fitxa kollox bwiċ il-ġid jaħasra. Kajniħ. Bikkejtuni veru, għal-ħarru zbortu għal-expector għax kontu t-emozjonaw għal-lira l-osko. Intom se tisimawni xirrit nejt! Iva jaqlaħħaħi forsi reħilsu. Satejni ċans! Għanik kalma! Għara, kalpa għabru ħariġli. Tamkju l-palk. Ma spiċċax kollox biċċ il-ġid bħal mettejdu intom! Ija kem ħadġiba fit-tulta! Kollox fil-qosor bħal Peppi. Smajt li l-Becky u l-Charming jitkelmu. Li la Becky ma tistax tiħorrenu taħt idea bil-maġija. Sej, hu għal-gwerra! Għal daqsek, problema solvuta ma jdier. Is-soldati tiegħi lesti li jagħmlu kollox għalija, anki jiġġieldu u jekk ikun hemm bżonn lesti li anki joqtlu. ċerta? ċertissima. Dawk ħarbu. Ħarbu? ċeġiferi ħarbu? Ħarbu. Sparixxew. Taru. Puffi, sparixxew. Mela żgur ma kienx hemm ġorġ Puliċina magħhom li dak mhux sparixxieħ. Aj, ma bizzejiet inta għad f'postok u terġax titċaqlaq minna qabel ma ngħidlek jien. Sorry. Ma tihomx tort. Daw ħasbu li jekk ħajġildu favorik u tispiċċa titla fil-gwerra int, kienu se jispiċċaw skjavi ta' Becky. Issa smajt il-Charming jgħid li ħajsejjaħ għal xi soldati mir-renju ta' missieru u se jattakka bihom. Ma jimpurtax, sawn aħna. Le, int. Aħna niġġieldu biss f'każ ta' urġenza, ta'? U jekk din mhijiex urġenza, allura eżattament. Xi tkun urġenza lik? Snowy, dik mhux għax mhux urġenza, dik tibża, inti chicken, għajdu la miegħi, chicken, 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 chicken. Idħol f'postok intu wara ma ngħidlekx. Rina, ma xguri raqba minni fostkom. Hus, tkellem Maximus. Brombos, issa. Il-gwerra fidejk, ta' ħabib. Zawatlek, inti chicken, chicken, chicken. Ħalli fidu buffetta, sa tara għana zappuntax. Proset, murilħa organizza ftit l-affarijiet u għajt l-oħrajn u preparaw. Għax dal-waqt nattakkaw. Intom ejjew miegħi, tlaqna. Jina ħanamel short katta skużawni. Ħani ġimi ħanġoli. Marrini wahda hi. Hi. Għax kemm il... Nżommi jelek. ħanamlu short katta. Lejax, fadal bit-ċoħra Mario, himbatna iktar tard ta' Mela, minnaw. Minnaw.
il-battalja waslet il-battalja Il-moment wasal nieħu dak li rrid dar-renju neqret tiegħu niġi ssir irrid battalja ħarxa ma nċedu għal xejn li tibżgħu minnhom m'għandkomx għalfejn daw kollha bla sinsla min jiġġieled m'għandhom is-soldati ħarbu l-bol issa il-ħin tagħna immorru nattakkaw ma'kom kaxlu kull ma taraw Tridu niġġieldu għax intom l-iskjavi tiegħi li kolkom tilfu tridu ma tridu issir li żgur li ser jien ringrazzjani għax dan ir-renju dejjem rid taħt idej ħarsu lejtakom dar-refutur ismi jissemma kull fejn itmur Lill-Anġolina it-troni kulħadd u mija żgur li mhu sejla ħadd daw kollha bla sinsla min jiġġieled m'għandhom is-soldati ħarbu l-bol issa il-ħin tagħna immorru nattakkaw ma'kom kaxkru kull ma taraw Tridu niġġieldu għax intom l-iskjavi tiegħi li kolkom tilfu tridu ma tridu issir li żgur li ser jien ringrazzjani għax dan ir-renju dejjem rid taħt idej ħassib tispiċċaw il-ħajta ġella skur terġaw tara imma jekk tirku skjavi ma tibqax nibda nitmakom u ma tmutux bil-għadd Na għal-battalja waslet il-battalja Na għal-battalja waslet Tridu niġġieldu għax intom l-iskjavi tiegħi li kolkom tilfu tridu ma tridu issir li żgur li ser jien ringrazzjani għax dan ir-renju dejjem rid taħt idej Tridu niġġieldu għax intom l-iskjavi tiegħi li kolkom tilfu tridu ma tridu issir li żgur li ser jien ringrazzjani għax dan ir-renju dejjem rid taħt idej Isimgħuni daqsxejn. Din il-battalja mhijiex battalja bħall-oħrajn. Din il-battalja rridu nirbħuha bil-fors. Hemm ħafna affarijiet sbieħ jistennewkom. Dejjem jekk nirbħu. Imma aħna nirbħu mhux int, mela int ħadd iġġieled min jisimak. Ara ma tippruvax iddaħħal buffu. Issa isma' nisewwa issa ngħidilkom. Inti, mena, Muru sib il-komplement ta' sħabek. Ipreparhom sewwa. Ħallix ħin ngħidilkom jien. Se nattakkaw. Dan ir-renju ma jdumx ma jispiċċa taħt idejja. Imma r-reġina ġarina mara mill-aħjar minn nismaħħom jgħidu u Snow White xejn il-qas minna. Taħseb li jimportani minn dan Gustus. Jien jinteressani biss li r-renju jispiċċa fidi. Jien la jinteressani minn Anġolina, la minn Snow White. U wisq inqas minn Becky. Dik la nirbħu l-battalja.
Ikollek baxxi rasa qudiemi. U skjava bħalkom tispiċċaw. Isma, inti għawrajt id-dramentini ċans, għax dak għandek kun jispiċċa hekk. Inti taħseb li issa ħin iċċajt, Morru għalġal tefalura postok. U issik demirsienek, għax Bekki dal-waqt arawa għaw maħna. Bekki jaw neda. U semat kollox. Tradejtni. Ħsibt li nista' nafdak. Bekki. Għad smajt bil-politikanti Maltin? Għad tinsegwijom u tallimt minnhom. Fottejtek! Din ma spiċċaċaw, Charming! Le ma spiċċaċaw Bekki. U x'min għalik li ħat għamel, Issa fejna fien, l-aħħar li ċċekjajt, is-soldati tiegħi għaw kienu warajja. Imma tiegħek ħarbu l-bot. Issa bduha, qalbtuha. Bil-fors! Iwa, issa bil-fors! Baska l-ħelwa! Intom ħatiġa l-fuq l-paċenzja! Għattilkom qalbtuha, issa! U jek ma rridux? Inti ħatqabbiżhom li dan? Iva, għandek xi problema? Għabduha! Imbagħad nagħmel kottib maħajren ieħor! Charming! F'mina li qed tagħmel, Sibt li billi għati prova tattakka bil-moħbi tagħna ma nkunu snafu. Għanna nafu kollox. Għax ġila s-suri pespisli. Ora xed nafżak. Jekk inti trid tattakka, għanna preparati biex nattakkaw. Għanna soldati wkoll. Imma importanti illi qabel tibda l-gwerra irid isir il-kuntratt. Inti, itla ħad iffirmaw il-kontrat. Issa, intom stennewnijaw. U meta ngħidilkom jien, nattakkaw. Jien Brombos, fisem ir-renju tagħna. Naċċetta l-isfida tagħkom għand din il-battalja. U nassigurakom li ħanħassulkom temkom aktar milli laburisti ħassru dem lin-nazzjonalisti f'Malta. Ma xebbew xaħasru l-om demma minn nazjonalisti għal 25 sena. Insomma, jien mena u fisem il-renju ta' dwarfs niddekjara del-gwerra l-ftuħa. Sen! Dak il-len. Dak li sem. Ma miex ġodda. Brombos. Mela jent? Mina! Hoj, x'mila likom li qed tagħmlu, Sa fejna fjena tlek biex nattakkaw! Tinta ħalġ binzom postok! Ejja, eċċalu għattilkom, attakkawhom! U għatakħa naqra? Xieċifiri naqtaħħa? Intaf ma minna titkellem jew le? Iva miegħek Porċinell! Ngħidu flimkien Porċinell! Sa żejjed kollu żejjed, jew se tattakkaw, jew braskom idur! Le, żgur li le. Brombos il-renju tiegħu għandhom passat sħiħ kbir mal-renju tagħna. Konna neħxu f'paċi u f'armonija fart il-bot. Pero darba ġejna maqbuda mis-saħħar Gargamella li zamna priġunieri tiegħu għaxi esperimenti. Kienu propri l-buffi li kienu ħelsuna mill-ħakma tiegħu. Aħna bqajna nibżgħu li nerġgħu narġgħu maqbuda u bekk iddeċidejna ħarbu minn dik l-art. Dejna nivvjaġġaw sakemm sirna skjavi tagħkom, Charming. Allura ngħid jien, kif spiċċajt il-gwerra ta' dal-ikra allura? Ir-renju ta' Charming u missieru kienu tulfu battalja kbira u tilfu wkoll kull gwerri li kellhom. Kien hemmhekk li naħarġu nagħmlu ħabs fejn konna u bdew jitrejnawna għal ġlied. Brombos jidher li qed darba intom ħaħilsuna mill-iskavitu. Taħseb li jien jinteressani minn dan, Issa jew ħadd isimgħu minni, jew ħażin tispiċċaw u tafu li jien nasal! Mhux ħadd tagħmel bħalek! Isma' tabta sufra. Inta x'kienu jgħiduli fir-renju tiegħi, Le. Il-gomma! Il-gomma, jew għaxar tab. Le! Il-gomma x'inħassal in-nies! Sejk mhux se tisimgħu milli ngħid jien, ħanħassilkom temkom! Isek ma ddulajx fispeċjal b'dak id-dow, darba nsabu żewġ stupida gwerrira kontrejk. Abdu ħorbtuħ, sejed qudiem ir-reġina. Imxi s-sint issa barsa.
issa jidher li żewġ ribelli nqabdu u bix-xieraq li jibdew jingħataw il-kastigi. Nibdew b'Charming. Rigwalija jingħataw Behave! Ras kont ngħid. Kieku jien nitfaħħa ġewwa. Nitfaw ġewwa rittajt. Jien naħseb illi Charming fuq dak li jagħmel ma ħaqqu ebda tibtaħdina. La Charming u anqas uħti, U jekk hemm ħaddu ġibuha fit-tul, aħarquh marraqlu. Jiena naħseb li l-aħjar ħaġa hi sakemm niddeċiedu x'se nagħmlu b'dak il-ġisem u li nitfawh il-ħabs. Basta mhux f'Division 7 għax dak ħabs tan-nisa. Fil-każ imur Santa Monica lajn. Santa Monica tan-nisa wkoll, biżejjed issa. Issa inti Miss Becky. Ma, qed tara l-affarijiet ħażin, mhux kif jidher. Artejx li qed undercover Becky. Ifu! Dimini kemm bital-bifa! Jien Morgana, jina s-saħħar mirenju ta' Charming u ta' missieru Re Marcos. Xini kera, Ja marqa. ma sabux mara sewa din il-pento u la. Imma z-zaffina Gabriele la sewa, ikka xejn kollu tiġri waraja. Madam, hi, mhux aħjar tgħidilna l-fejn J-Town. Jina J-Town, għazbaljaj bil-kbir. U l-lum id-dispjaċini għadda kollu li għamilt. U J-Town biex tisqar il-verita kollha. Kif tafu, Charming u missieru ilhom ix-xuq jaħtfu dan ir-renju taħt idejhom. Meta Charming kienet roġ ma' Snow White, dan kien bisset juża biex ikun jista' jkun qrib ta' dan ir-renju. U ma li jsib il-ħin opportun jattakka. Li Snow White qatt ma ħabba. Ja marra. Marra. Ejta jiskot tara! U tejna ċans ma ngħidu li għandna ngħidu. Insomma, kif sar jafdan, rrit jieħu vantaġġ u daħħalili fil-biċċa. Ridni li b'xi mod jiena niġib dan ir-renju bil-mod maġiku tiegħi naqra għal Becky mingħajr ma noqtolha. Min hemm Becky kellha taqa' taħt il-kontroll tiegħu. Dejjem b'mod maġiku. Jiena kelli nobdi. Imdid farfett il-lejl. U ma bdilx lura żgur. Iqabint, għax waqfek kien irwilek onqok. U hija xalatura. Kif kont qed ngħidilkom, imdiet farfett il-lejl, tirt tal-kamra tagħha u rġajt lura. Min hemm Becky di tiġi kontrollata minn Re Marcos. Becky mhijiex ħaġa ta' dak kollu li għamlet. Issa jiena qiegħda u lesta nerġa' qalba lura. Ija ħasra. U qalba fejna? Nispera li ximkien għal-frisk ruħa qalbi dik binti ta' Toqgħodx tinkwiet Anġelina, x'imkien għal-frisk ureda, jiena naħseb li qiegħda ġo friżant il-Miracle Food sakemm m'għamlux pure. Istu. Is-seħer tiegħi huwa fost l-aktar b'saħħtu li jeżisti. Bis-seħer tiegħi jiena nista' nissaq il-kaxxa b'qalbek mingħand ir-re. U nġiba hawn. Tuni ċans. Mela ġiba. naħseb li l-qalb ir-rajjen erġa' jew x'kombinazzjoni li ġad ilejt. Naħseb raqdu tal-backstage u daħħa. U mhux huma jaħasra kellhom iniżlu kaxxa mis-saqaf. Imma kemm int biżella, immarinata fil-ħmiġ tal-ġrieden u basla mfawra bl-awrina tal-baħar. Konna sar imballaw ilhom li se tkun maġija ta' veru. Emi, taf x'għandi riħa tawrina għal-baqar ja ħasra? Għandi bejsa għajja riħa tawrina għal-baqar, għandi kollox is-sukkat. Behej, Frodi! Kemm inħox xi tħobb int? Kollox is-sikkati. U aħrab lilem. Nisla. Nizla. Insa. La, mux li għajlaj. Jastoddaj sejjerek. Holluwa, holluwa. Taħlet binti. Snow White.
Ma! Aj, ma binti ħika minti pupa u God bless. Kemmi ġaffina. U int, Carlos, skużani ta' dak kollu li għamilt miegħek, ma kellix kontroll. U qasjem mandi kontrolla x'għandi il-generator il-rejzja tejja l-oħra waħda miegħi. Basta twedni li daqshekk pentista Snow White, Ħares law. U laqqas il-penti tijaj ta' għax għallu li kemm ipurfajt id-daħħak nisbi. Mara xu, tlajt. Waħda ħanejdlek. L-importanti li tilbishom li żar bħal toħtok. Diġà lbistulek, ejja ħanurijulek. Mhux għax hawn in-nies issa fasli waħda. Eksew, mela jidher li kollu spiċċa b'wiċċ il-ġid. Mux hekk u kulħadd kuntent u kulħadd batija, mhux. Il-mama reġgħet ħadet ir-renju f'idejha, Becky lura ma' Carlos. U jien bdejt il-puffetta. Mux hekk u kulħadd kuntent. Isma' stenna naqra. Jiġifieri binti Becky qabbit lil Carlos. Inti qabbejt il-Kemil. Rendi għabbal il-puffetta. U jien xejn! xejn! Ejnu dak il-mnija l-awtur li kitab din il-panta u ħalli nikriflu iċċu. Le, imma jena marriċ norqot wahdi. F'dak il-kas, mux banana tara soħtok int. F'dak il-kas, namel eccezzjoni u nabbil il-charming. Le! Jaħasra jider li kollox kbirandu, God bless him. Le, ma, nista nassigurak, anzi, karawetta. Karawetta, għandu karawetta. Karawetta, għandu karawetta. Karawetta. Melan kalja wilu ħalli naqsmu bejnietna. Isma ma, għax għandi xi ħaġa vera importanti xnajdlek. Alla maħna. Isma tantana. Għax jien, ħriġt pregnant. خذ البابا خذ البابا انت جلت دوري خذ البابا شوفوني واخد خذ البابا هزر بابا ليك اخوي انت جاي تضع على قلبك انت رجل اخذ مني بابا يا خسره مرة فيرا ما نعرفش كيف لحتك على البانتوميم مسيحة مش suppost ليلك هيك كلا تايت الأول اللي أنت عتكون البابا ايه ديلي كلا تايت فيرا سنوي suppost ليلي كلا تايت suppost المسير يكون يا فلوال Imma kif ħanaqbad nitfaħħilek? U għajiex ħetilu għax dala mħammarru la. Għajtli, jien għandi kull dritt nkun naf bħala l-missier. U jienek kamilt ta' li l-missier aklu. Għantlu l-missier, tara raġeb għantlu l-missier. Imma s-sanna wahda. Ma t-lisejn. Etti prova tgħidlek, laġeb, li inti m'intix il-missier. Xiex! Mela l-ura la mux mintijak Kamillu. Sinjal li mintijaja? Mintijak? Biex, b'dik il-karawetta, Jiena l-missir, ejja l-law, Snowy, għaxer ġal blabtejt. Safi! Ejja law! Ejja law! Ġifiri, Ej, missir. Dan! Ma da Snow White! Għana tiżil, u għamilt il-qrun l-Kemil, le bixxira li nittiġildu bejnietkom. Neħu l-kbir! Nittiġildu għati, mux ħana ċetta. Neħu l-Mike, Snowy! Jilles nerġa naċċetta. Jek nerbaħ il-dal. Taf xnaf Kamillu? Illi bix-xar ħajoħroġ. Stenna ftit! Qabel ma tibdew il-ġlieda, jina nixtieq niċċelebra li Snow White se tagħmilni nanna. Ġifieri ħajkolli niċċelebra magħkom ukoll. Mela hekk xira. Titiżommu inti. Iżommu jien, mhux kif tagħmel jagħmlulek? Kamillu, bellajtulek. Iva, ma nibla dan!
Jien ben Kamillu u jiena prinċep ser insir. Bħalissa tinħossni ferħan ser intir. Għax il-Snow White jimbissu l-lejla jien qajimt l-Charming warrabt mija u konġo ħabs kien jismani ħażin għalhekk jimbattu d-dar. L-imħabba l-għandija Snow White ma nibdilha ma' xejn għalik saħħan sitra l-sintella bid-dejn. Mux għax flussi għandek bżon minnom jiena għandi ftit, imma jilli l-ek nħobba kun nizżewġek jien irrid. Kun jatab bħal-mand ħajja feliċi jemma lija jimma Snow White tijaj u r-reġina Angelina. Angelina il-reġina tidder marra mill-aħjar, marra nittiena imma ta' rispetti kbar. Issa bdejna t-tilletat, l-istorja ta' Snow White, storja li taħħet, storja li tqallek. Verbati l-etat, il-renju fit min ser ikun, Angelina tilfet titmun, bekit blesaħħa ma ħaditix maħħam. Verbati l-etat. Issa jiena bdal ħwejjeġ, ijiet inħossni king. Għalix naqf li jien, prinċep ser insir. Teħdu nixli li ħażin, marriċ nużaxħa għal-flus, imma jiena kull marrit li l-għanna naqom bow. Ħajt irrit nqatta maħħa, fit-tajib fil-ħażin, nibnu laqwa familja, familja mill-Halloween. Issa bdejna t-tilletat, l-istorja ta' Snow White, storja li taħħet, storja li tqallek. Verbati l-etat, il-renju fit min ser ikun, Angelina tilfet titmun, bekit bensaħħa ma ħaditix maħħam. Verbati l-etat. Ser iqattaw l-isbaħ jiem u ser nejxu fl-aqwa żmien, jekk ta' bekk insibu tmiem. Verbati l-etat. Ser iqattaw l-isbaħ jiem u ser nejxu fl-aqwa żmien, jekk ta' bekk insibu tmiem. Verbati l-etat. Din l-istorja ta' Snow White, storja li daħek, storja li tqallek. Verbati l-etat, il-renju fit li ser ikun, Angelina tilfet titmun, bekit bensaħħa ma ħaditix maħħa.